Nselmilkom nilqakom għal dan il-programm ħatra tal-Kabinet fejn għal-ħabta ta' 3:30 ser nkunu qegħdin insegwu flimkien il-ġurament tal-ħatra ta' Kabinet ġdid magħżul mill-Prim Ministru Dr. Robert Abela li ingħata l-ikbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana. Iktar tard ser nkunu qegħdin ninaqdu wkoll ma' kollega tiegħi Samuel Lucas li qiegħed ukoll fil-belt u ser ikun qed iwasslilna wkoll l-atmosfera li jkun hemm hemmhekk qabel u mbagħad it-teħid tal-ġurament fejn dak ukoll ser nkunu qegħdin insegwu flimkien. Però sadattant miegħi fl-istudju għandi lill-Professur Godfrey Pirotta, lill-opinjonista Jeremy Camilleri. Studenta Godfrey. L-ex deputat mexxej tal-Partit Laburista Charles Mangione u miegħi wkoll għandi l-riċerkatriċi stabilita Catherine Tabone. Biex anka nibdew din id-diskussjoni, Professur Pirotta, meta tara li għandna Prim Ministru bl-akbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana, kemm hu sinifikanti il-fatt li llum ser ikun qed jaħtar dan il-kabinet tiegħu għal 5 snin li ġejjin u forsi x'impetus jagħti dan il-mandat ukoll. Sinifikanti l-ewwel nett li jkollok dak hija responsabilità kbira għaliex inti il-pajjiż vera f'dak meta jtik il-maġġoranza kollha u qed jgħidlek qed nistenna affarijiet terġa' aħjar minn għandek. Jiena għażiltek, ħadd gost ħafna b'dak li għamilt u issa nerġa' ntik maġġoranza akbar biex inti tkompli fejn insejjer, ma' responsabilità hija kbira ħafna u jrid ikun ċert li da xejdulu li hu qed jagħmel l-aħjar għażliet. Issa s-sistema demokratika parlamentari il-Prim Ministru jista' jaħtar fil-Gabinet nies li ġew eletti l-Kostituzzjoni ta' Malta tipprovdi li min jifforma il-Gabinet trid ikun membru tal-Kamra tar-Rappreżentanti. U għallu għażla taqaf fuq il-membri li ġew eletti f'dik il-Kamra u hemmhekk il-Prim Ministru huwa biex xogħol kbira u tqila għalih li ħares li l-kompetenzi tal-persuni li għandu fuq il-bankijiet tiegħu tal-Gvern u biex jagħżel nies li jistgħu jmexxu u jimplementaw il-programm elettorali tal-Partit Laburista li rebaħ l-elezzjoni u wkoll jiftakar ukoll li Malta mhix gżira mhix dil-blata weħda. Malta llum il-Gvern naħtru l-Gabinet daqshekk malaj ukoll għax għandna bżonn niftakru li aħna qegħdin parti mid-dinja kontinwament jaqalgħu l-iżviluppi rridu wieġbu għalihom, rridu nkomplu fejn aħna membri tal-Unjoni Ewropea bl-affarijiet li huma għaddejjin, u tax nistennew ħafna. U huwa responsabilità kbira li fi żmien qasir taħtar gabinet biex inti tmexxi l-qudiem l-interessi tal-pajjiż. Charles, saħansitra llum statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet kif tul is-sena l-oħra it-tnaqqis fid-deficit kien qarreb il-kwart biljun euro. Saħansitra il-Gvern daħħal iżjed flus mill-income tax għaliex ovvjament kien hemm żieda ta' nies li jaħdmu. Kemm juri s-suċċess tal-pjan ta' ħidma ta' Gvern Laburista, iżda wkoll l-importanza li dan il-kabinet tal-lum ikompli joffri dan l-impetus u jkun forsi anke impetus ġdid fuq il-pjan issa meta tieħu mis-sens li issa qegħdin anke pajjiżna qiegħed f'mument ta' irkupru minn pandemija laqtet id-dinja. L-ewwel ħaġa permettili kolli li nirringrazzja il-daw kollha li taw dil-fiduċja kbira il-Partit Laburista u l-Prim Ministru Robert Abela. U bdej b'din in-nota ta' fiduċja għax huwa mandat qawwi kif qal il-Prof qabli hawnhekk u li hija bikber responsabilità. Imma naħseb il-poplu fl-għażla u naħseb kienet għażla li kienet studjata għax għamel l-evalwazzjoni fuq l-sfidi li kellna daw l-aħħar sentejn, sfidi mużżar, u li hija bikber responsabilità. Imma naħseb il-poplu fl-għażla u naħseb kienet għażla li kienet studjata għax għamel l-evalwazzjoni fuq l-sfidi li kellna daw l-aħħar sentejn, sfidi mużżar, sfidi li ġabet pajjiżi kbar minna arkub tejhom. U minkejja dan minħabba aħna li kellna ekonomija illi ma rridux ninsew li mid-13 started galloping kif ngħidu, tikber li xi kultant il-biża' kien li jkun hemm dak li jgħidu l-overheating tal-ekonomija li tista' tikkawżalek inflazzjoni. Imma anke hemmhekk minħabba wkoll tnaqqis fil-prezzijiet u ċertu element ta' kawtela, dik it-teddida tal-inflazzjoni ma vverrax. Meta nqalet il-pandemija u l-Prim Ministru kien semma li hemm il-war chest għandna għax aħna preparajna
meta kellna żmien tajjeb, bħal tal-parabola tajba, meta jkun hemm żmien tajjeb tal-qmuħ taħżen il-qam, mhux taħarqu. Allura peress li kien hemm il-war chest, hemmhekk b'dik il-war chest il-Prim Ministru flimkien mal-membri l-oħra tal-Gabinett ħares lejn daw iż-żewġ affarijietna elementi importantissimi li taw ir-riżultat. L-ewwel ħaġa l-issanar it-tisħiħ tas-servizz tas-saħħa essenzjali, is-saħħa tal-individwi. U min-naħa l-oħra is-sigurtà, allura magħha tiġik l-istabilità tal-għejxien tal-ħaddiema biex iżomm people in employment. Aħjar people in employment u tagħti l-għajnuna biex dak jibqa' milli jkollok in-nies qegħdin u qed joħdulek is-sussidju. Ġifieri għax nies in employment ħajibqgħu dejjem jikkontribwixxu l-ekonomija iżomm għaddej, jikkontribwixxu għax iħallsu l-ennaj, jikkontribwixxu għax jikkonsmaw. Allura il-finanzi tal-pajjiż jibqgħu xorta jiġu sanati għax ikollu dħul ikbar fejn. U dan fil-fatt ironikament nefaq ħafna iktar gvern iktar minn biljun, id-deficit kien maħsub hekk Minister balli ħajitla xi 11% jew over percent u ovvjament l-Ewropa ħallet kulħadd jaġixxiju. Però fir-realtà kien 8% għax l-effett ta' dawk il-miżuri qed semmejt ftit pataflum ta' miżuri kollettivament mżammew l-ekonomija għaddejja, is-setturi kollha tal-ekonomija, ġifieri minn dak li huma servizzi, anka sa ċertu punt it-turizmu u r-restoranti u l-barijiet sa ċertu punt l-iktar li kienu ntlaqat kien it-turizmu ovvjament. Imma żammew dik l-ekonomija għaddejja, il-konsum baqa' għaddej u n-numru ta' ħaddiema effettivament jikber. U dak kien fenomenu ieħor li inti llum għandna 250,000 kważi ħaddiem ġifieri f'pajjiżna. U il-numru ta' ħaddiem u l-inqas numru ta' nies unemployed. U dak l-element li kibru iktar ħaddiema kien ifisser illi anke matul il-pandemija kellek ċertu setturi tal-ekonomija li baqgħu għaddejjin mhux qisu qatt ma kien xejn, imma baqgħu għaddejjin b'saħħithom. Hemm ukoll sosten. Is-sosten, għalhekk is-sosten tal-gvern kellu dak l-effett illi l-ekonomija beqgħet miexja ħadet id-daqqa lura ovvjament u tkabbir ekonomiku, GDP, it-turiżmu li mallura, ġifieri kien hemm ħafna elementi ħwienet u eċċetera oħrajn li ħadu. Imma fir-realtà setturi oħrajn mhux dejjem jdab forit imma kontribwew ukoll għax beqgħu għaddejjin fosthom il-beħ tal-proprjetà li baqa' hemm settur dak huwa fil-qasam tiegħi li qasim marit nemmen li naħdem dak is-suq għandi l-uffiċċju tiegħi hemmhekk li ma tistax tlaħħaq tiġġieled biex li. Ma tgħid għaliex dan għax in-nies kellhom il-flus ħassew dik il-fiduċja għax l-ekonomija tikber biss meta n-nies iħossu stabilità u fiduċja. Jekk dawk iż-żewġ affarijiet ma jkollokx, allura ċertament l-ekonomija tiegħek idbati bħalma batet pajjiżi oħra mingħajr ma nsemmu l-ebda pajjiż. Issa, mela quddiem dan kollu, jekk issa qegħdin nersqu lejn b'dal mandat ġdid, ġifier mandat b'saħħtu għallu isma' inti you rode the wave, mexxejtna tajjeb, kaptan tajjeb ma daħħaltniex fil-ħajt, naf li jħobb il-baħar, il-Prim Ministru, ma allura ħanuża dik il-metafora għalih għax huwa kaptan tajjeb għallu issa mela anka qoddim iċ-challenges li għandna għax ma naħsbux li qoddimna fil-futur m'għandniex challenges, imma n-nies huma konvinti li f'dawk iċ-challenges huma jridu jafdaw kaptan tajjeb li kien il-Prim Ministru. Iva ċertament irridu nkomplu nimxu fuq dik l-ekonomija mhux ta' austerità, ta' well-planned initiatives fejn inti trid tiffoka biex inti tkompli iżżomm l-attività ekonomika fosthom. L-attenzjoni fuq l-ambjent, is-700 miljun fis-sena li ħajintefqu pereżempju fuq il-ġonna u l-public spaces mela inti qed tolqod dak li jixtiequ n-nies li jkollhom kwalità ta' ħajja aħjar, imma fl-istess waqt huwa investiment li ħajħloqlok pataflum ta' attività ekonomika mhux il-qasam tal-kostruzzjoni, biss il-qasam tal-gardening, il-qasam tal-manutenzjoni tagħhom ġifieri għandek ħafna attività relatata flimkien li tipproduċilek li tipproduċi dak ir-riżultat. L-enfasi li qed issir pereżempju fuq l-iżvilupp tal-informatika. Sa jiġri dawn l-10 snin li ġejjin f'dik li hija l-intelligenza artificiale, id-data u l-Internet of Things, id-data collection u l-affarijiet l-oħra kollha
li ġa pajjiżi oħra qed jikkonċentraw fuqhom. Naħseb huma elementi li jridu nħarsu lejhom għax jekk aħna l-ekonomija tagħna wkoll tadatta għal dawn il-loqsma ġodda u timxi l-qoddim, ovvjament ir-riżultat ħajerġa' jkun dak ir-rollout effect li jkollok inti li r-riżultat ikun riżultat pożittiv, l-ekonomija tikber, l-opportunitajiet tax-xogħol jikbru u ċertament id-dħul tal-gvern jikber. Dan kollu, u fuq l-aħħar nota li semmejt is-saħħa, semmejt l-ekonomija, hemm l-edukazzjoni. Jekk il-challenge ieħor huwa tal-edukazzjoni kif aħna for the next decade, l-10 snin li ġejjin, mhux ħanejt għal-50 sena, l-10 snin ġejjin, irrid ikollna edukazzjoni li tipprepara l-istudenti tagħna u l-ħaddiema tagħna anke f'upgrading tal-skills fi skills ġodda għal l-opportunitajiet li l-ekonomija tidher li ħat offri fil-futur. Fil-fatt qabel anke mmura l-kollegament ma' l-kollega Samuel Lucas għadha kif ħarġet stqarrija li ovvjament il-ministri fil-kabinett huma dawn Robert Abela Prim Ministru, Chris Fearn Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa u Mbonnici Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Ian Borch Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kommerċ, Michael Falzon Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal, Anton Refalo Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u Drittijiet tal-Annimali, Rodrigo Galdes Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabli, Silvio Xkembri Ministru għall-Ekonomija, l-Fondi Ewropej u l-Artijiet, Giulia Farrugia Portelli Ministru għall-Inklużjoni, l-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur, Aron Farrugia Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali, Clint Camilleri Ministru għal-Għawdex, Byron Camilleri Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza, Clayton Bartolo Ministru għat-Turizmu, Miriam Dalli Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża, Clyde Caruana Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol, Clifton Grima Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni, Stefan Zinzo Azzopardi Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar, Jonathan Attart, Ministru għall-Ġustizzja, Joe Etienne Bela, Ministru għall-Anzjanità Attiva. Mbagħad għandek bħala segretarji parlamentari għandek Lendi Ellu li huwa segretarju parlamentari għad-Dialogu Soċjali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Alison Zerafa Civelli, segretarju parlamentari għall-Gvern Lokali fil-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Chris Bonnet, segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej fil-Ministeru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet, u Kit Azzopardi Tanti, segretarju parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. Tajjeb li wieħed jinnota wkoll li fi-stqarrija ingħad li l-Prim Ministru Robert Abela ta' permess temporanju għal ftit jiem lill-kirurgu Joe Etienne Bela biex ikun jista' jopera pazjenti li diġà għamlu tħejja għall-operazzjoni. Dan ovvjament fl-interess tas-saħħa tal-istess pazjenti. U ngħid ukoll fil-fatt l-istqarrija qed tgħid li l-Prim Ministru se jikkunsidra wkoll ħatrit oħra fid-dawl tal-ħtieġa li bħalma se tissaħħaħ ir-rappreżentanza femminili fil-Parlament tissaħħaħ ukoll fl-Eżekuttiv. Aħna minnu fih wara l-kollegament ser immorru biex niddiskutu anka dan il-kabinet issa maħruġ anka uffiċjalment, però għalissa se ninaqgħad mal-kollega Samuel Lucas. Samuel, insellimlek. Nsellim lek koll nsellem ukoll it-telespettaturi kollha ta' Wanda u kollha tisegwu dan il-programm speċjali u fl-aħħar mill-aħħar ukoll il-mistiedna li għandek fl-istudio u ninsabu bħalissa fil-bitħa tal-Palazz tal-President fejn qegħdin hawnhekk nassistu ovvjament ftit tal-minuti oħra għal ġurament tal-kandidati eletti sabiex ovvjament jisiru fil-kabinet tal-Gvern magħżul mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela. Ninsabu hawnhekk bħalissa qed nistennew ukoll wasla ta' diversi kandidati eletti nafu li għadu kif ġew ukoll il-Ministru Clyde Caruana li skont ovvjament email mill-li daħlet sqarrija tal-Gvern li reġa' ġie konfermat bħala Ministru għall-Finanzi qed naraw anke diversi waslit ta' kandidati eletti oħrajn se jiservu fil-kabinet tal-Prim Ministru Robert Abela. Kabinet li skont l-istqarrija tal-Gvern fih taħlita ta' tem ġdid u anki esperjenza fil-fatt skont stqarrija tal-Gvern naf li ċennajt għalija intu koll waqt dan il-programm. Il-mira ewlenija ta' dan il-kabinet jgħid il-Gvern hija li jitwettaq il-manifest elettorali li fuqu kien elett il-Gvern, manifest elettorali mibni fuq l-ħtieġa ta' Malta tisbaħ opportunitajiet indaqs għal kulħadd u kwalità
ta' ħajja aħjar. Nfakru t-telespettaturi tagħna li il-ġurament se jsir propju għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar, bħalissa wkoll preżenza wkoll ta' midja nazzjonali sabiex ovvjament isegwu dan il-ġurament. Informati li propju mhux se ssir konferenza tal-aħbarijiet wara ċ-ċerimonja tal-ġurament tal-Ministri sabiex iservu fil-kabinett tal-Gvern. Aħna minn hawnhekk nibdew ngħaddulkom ukoll l-aħħar dettalji aktar il-qudiem tul dan il-programm u l-aħħar aġġornamenti brabta ma' din iċ-ċerimonja. Ngħaddi l-linja rura lilek fl-istudio. Grazzi Samuel ta' dak il-kollagament, inħarsu l-qoddim biex anka nerġgħu ninaqdu miegħek u twaslilna wkoll l-aħħar dettalji minn fuq il-post. Jeremy, biex anka inkomplu il-diskussjoni. X'intara dan il-kabinett jidher li hemm anka aċċena li Samuel li hemm bilanċ bejn il-kontinwità u t-tiġdid. Kemm taqbel magħha din l-analiżi? Jiena naħseb li dan huwa l-watermark ta' Robert Abela. Għax Robert Abela anki meta nħatar mexxej tal-Partit Laburista u effettivament Prim Ministru, kien żamm dik l-istess formula, ġifieri għandek nies li idew il-funzjonijiet tagħhom tajjeb ħafna baqgħu hemm eċetera, eċetera, u għandek nies oħra ġodda dem ġdid. Ma ngħidx għall-Prim Ministru bħallum, ġifieri ħankun ċari, ġifieri naħseb illum hija ibsa ħafna l-Prim Ministru li minn dak il-pool ta' talent li jkun taħ il-poplu, irrid jażel dawk li jaħseb li jkunu l-aħjar nies li jitlu fil-pożizzjoni li jixtiequ. Ġifieri mhijiex ħaġa faċli meta inti apparti li inti taħtar nies qed tibdel il-ministeri ta' ċertu nies, MMPs li ovvjament ma natawx ministeru. It is very hard u li żomm bilanċ mhijiex ħaġa faċli. Però naħseb li l-Prim Ministru s'issa wera li fejn jidħol bilanċ u fejn jidħol formula mixture tajba, s'issa kif qal Charles Manjon, huwa baħri kaptan tajjeb. Jiena li nixtieq inżid fuq li bdejna nitkellmu l-ewwel jiena lija inħossa kemm xejn surreali llum. Li wkoll qed nitkellmu fuq gvern li ġab l-akbar maġġoranza fl-istorja u għalfejn qed ngħid hekk. Għax aħna għandna kif ġejjin minn kriżi enormi. Ġifieri kriżi globali mhijiex ċajta minn x'għaddejna minnha. Jiena kont inti introduċejtni bħala opinjonista, jien ex-trade unionista wkoll. U jiena kont trade unionista fi żmien meta kien hemm kriżi internazzjonali wkoll, irridu naċċettaw li kien hemm kriżi internazzjonali, però ma naħsibx li kienet gravi, mhux ma naħsibx ċert li ma kienx gravi daqs il-kriżi li laqtitna issa. U niftakar il-politika tal-gvern ta' dak iż-żmien kienet assolutament differenti fejn kellu jġorr il-pis il-ħaddiem, kellu jġorr il-pis iċ-ċittadin. Niftakarni jien nitkellmu fuq ħaddiema li m'għandhomx ġimgħa xogħol għalihom il-kumpanniji. Ġu letteralment inti flok taħdem 6 jew 5 ijiem ġimgħa taħdem 4 u ma titħallas ta' dik il-ġurnata li ma taħdimx. U llum aħna qegħdin hawnhekk u bekk surreali ta'. Qed nitkellmu fuq pajjiż li record unemployment, pajjiż żgħir blata mingħajr ebda riżorsi li fil-pandemija rnexxielu l-gvern iħallas lil min kienet jitlef il-flus biex jibqa' għaddej biex ma jkrollax biex ma jitkissirx. Ġifdaw huma affarijiet li jien naħseb jiena l-ewwel ex-student tal-Prof Spirotta. Jien naħseb fis-snin li ġejjin dal-perjodu ħankunu qed nistudjawh. Għax huwa perjodu fenomenali ġifieri issa jiena qiegħed hawnhekk jien kont kritiku tal-gvern fuq diversi issues. Dik il-karattru tiegħi irrid dejjem irid nara improvement. Però llum ma nistax niġi u ma ngħidx li l-ħidma tal-gvern fl-aħħar sentej kienet ta' barra minn u kienet fenomenali. Dejjem hemm fejn tippruvja u nemmen li l-gvern il-Partit Laburista m'għandux joqgħod fuq din ir-rebħa, anzi dejjem għandu jara kif jagħmel biex jitkattar u jiġġedded. Imma s'issa r-riżultat tal-ħidma tal-gvern issarfet kif qed ngħidu fl-ikbar rebħa li qed tagħmel partit f'dan il-pajjiż. Catherine, meta tara dan il-kabinett mill-aspett storiku, l-ewwel kabinetti ta' Malta qed ngħidu issa għandna 100 sena ta' kabinetti. L-ewwel kabinetti kienu jkunu żgħar ħafna, qed ngħidu 7 ministri, illum huma ħafna ikbar. Meta tħares lejn dawn in-numri, din l-istorja ta' pajjiżna, kemm turi li saħansitra pajjiżna evolva, jiġifieri għalkemm għandu ċ-ċokon tiegħu iżda mbagħad ovvjament ġew introdotti iżjed aspetti. Ekku, kif qed tajjeb, jiena naħseb li dan il-kabinett juri l-emanċipazzjoni ta' Malta llum, ġifieri aktar minn qatt qabel.
ma ninsewx ukoll li f'dak iż-żminijiet li qed naċċennaw għalihom, jiġifieri qed nitkellmu l-ewwel self-government kien fl-1921, mhux biss l-għażla kienet inqas għaliex il-pool kienet inqas edukata, ma kien hemm inqas nies setgħu jivvutaw. Jiġifieri dak li jiena nara llum biex inkompli anke fuq dak li qal Jeremy li hija verament hija xi ħaġa surreali, però ma ninsewx ukoll li id-demokrazija biex taħdem dejjem fuq bażi li min jista' jivvota jkun edukat. Ikollu edukazzjoni xierqa u naħseb li appuntu dan ir-riżultat huwa mhux biss trionf tad-demokrazija, ma huwa trionf tas-sistema edukattiva Maltija. Ġifieri meta qegħdin naraw distak ta' kważi 40,000, dawn in-nies ma vvutawx għal xejn, dawn in-nies ħasbu u ddeċidew b'mod edukatu, b'mod intelligenti għal xiex għandhom uħud minnhom jibdlu l-għażla preferita tagħhom. Ġifieri naħseb illum il-ġurnata Malta qiegħda f'pożizzjoni tajba ferm, ma ninsewx li f'100 sena hawnhekk il-passi li qed nagħmlu huma passi li saru f'100 sena, 100 sena mhuma xejn storikament, huma qatra f'oċean. Ġifieri l-ammont ta' żvilupp li sar f'daw l-aħħar snin, nsemmi daw l-aħħar snin ta' leġislaturi laburisti speċjalment, kien fenomenali. Ġifieri illum il-ġurnata il-votant jaf għal xiex qed jivvota, qed jieħu deċiżjonijiet intelligenti u għal daqstant li qed naraw dan ir-riżultat illum għaliex huwa frott ta' ħidma li saret tul snin sħaħ fejn il-Partit Laburista fil-Gvern investa fin-nies, mhux biss investa fl-ekonomija b'mod tradizzjonali, fl-edukazzjoni b'mod tradizzjonali, ma investa wkoll fil-well-being tal-poplu. Il-well-being huwa xi ħaġa importantissima. Jiena qed insemmi l-well-being għaliex ġejja mis-settur tal-ekonomija kulturali u kreattiva li kienu setturi li sfortunatament jiena li naħdem ma' gvernijiet diversi sa mill-2004 rajt kambjament u żvilupp inkredibbli f'daw l-aħħar snin. Biss insemmi fl-aħħar budget il-gvern investa il-fuq minn 100 miljun f'dawn is-setturi, mhux ċajta ta' 100 miljun fi żmien ta' pandemija. Jiġifieri araw fuq xiex qegħdin nitkellmu biex inti anke tkun f'pożizzjoni li tagħmel dak l-investiment hija xi ħaġa kbira. Profs, meta tara din il-lista ta' ministri, segretarji parlamentari, x'taħseb li kienu l-iktar punti li l-Prim Ministru żamm f'moħħu u jagħmel din l-għażla? Ħabba kif għadna qabel billi hija taħlita ta' nista' li għandhom esperjenza u nies ġodda, dawk in-nies l-esperjenza l-Prim Ministru seta' jarhom u waqt dana iż-żmien li kien Prim Ministru anke qabel attivi fil-ministeri tagħhom. U allura seta' jagħmel analiżi tal-kwalitajiet tagħhom ukoll u forsi fej iktar li jeċċellar. Għax din hija sitwazzjoni fimni. Inti is-sistemi tagħna għalhekk semmejt fil-budin is-sistema parlamentari u li tittażel minn membri li għandek hemmhekk fil-Parlament. Hija sistema li meta jiġi minħatar gabinett anki kif se tagħmel l-organizzazzjoni tal-portafolios tal-ministri hija problema fiha. Kif se qiegħed jekk inħarsu lura fl-istorja naraw per eżempju, l-edukazzjoni konna naraw naturali mal-kultura. Illum kważi l-edukazzjoni narawha separata mill-kultura. Konna naraw l-ekonomija u t-turizmu fl-imkien, u bdejna separaw ukoll. Ġifinti, anki skont ma jkunu qegħdin is-setturi differenti tal-ekonomija jiżviluppaw, minu Prim Ministru u rrid jaħtar il-Kabinett, rrid jara kif dawk l-affarijiet dawk is-setturi jiġborhom taħt idejn tajbin ħalli kun jistaw ikomplu jiżviluppaw. Ma kienx darba ħadd ma nisemmi r-riċerka u l-innovazzjoni, sewwejna fi żmien twil li għandu qatt ma konna narawhom illum jekk ma jkunux hemm narawh bħala nuqqas serju. Ġifieri dawn huma l-affarijiet li l-Kabinett fih innifsu irid jirrappreżenta s-soċjetà Maltija kif żviluppat u kif qed tiżviluppa. U l-Prim Ministru dak huwa waħed mid-doveri kbar tiegħu. Aħna għalhekk ngħidu kultant ngħidu li l-gabinetti ngħidha bl-Ingliż issa nispjega huma composite, ġifieri mhux dejjem qisek tista' tlaqqat għax inkella minn tista' tagħmel ministru għal kull settur u kull oġġett. Allura jkollok b'xi mod tara kif se ġib ma' xulxin il-pożizzjonijiet u s-setturi differenti taħt numru ta' pożizzjonijiet. Imma finalment u tista' tara kif ġieli ġraw li l-Prim Ministru jinduna matul iż-żmien tal-leġislatura li għandu bżonn jagħmel bidliet
u li għandu bżonn joħroġ settur minn hawn u jgħaddu forsi għal xi ħadd ieħor. U kieku kena nistudjaw il-gabinetti li kena matul is-snin, nindunaw li diġrat kemm il-darba, ġifieri li jkollok xi ħaġa taħt ministeru, u mbagħad tmur taħt ministeru ieħor wara sentej u sentej u nofs ġieli tlieta, għaliex ikun jidher li jkun aħjar li ssir dik iċ-ċaqliqa. Tinsiex li dak li jkun qed jiġri li jkun qed jibgħat sinjali wkoll. Allura anki mis-setturi li huma mill-quta, jekk hux l-industrija, jekk hux it-turiżmu, jekk hux il-kultura, da jibgħatu ċertu messaġġi li l-Prim Ministru mbagħad irid jerġa' jagħmel evalwazzjoni tagħhom u jara għandu bżonn jixpruna l-gabinett taħjar. Charles, Gvern Laburista rajnih li għandu track record b'saħħtu ħafna fejn jidħol it-twattiq tal-manifest. Ovvjament il-5 snin li ġejjin issa jfissru 1000 proposta, manifest sostanzjali ħafna ovvjament għal ġitta pajjiżna. Meta tħares lejn dan il-kabinet din l-għażla, kemm jawgura tajjeb li f'dawn il-5 snin li ġejjin dan il-Gvern Laburista jkompli fuq dan it-track record? Mela, mistoqsija interessanti ħafna u nirreferi għal dak li għadu kif qal il-profs kif ukoll huwa l-eżerċizzju mhux biss l-eżerċizzju diffiċli tal-Prim Ministru meta jiddeċiedi il-min ħajażel bħala il-membri tal-gabinet taw biex jgħinuh bħal ngħidulu l-eżekuttiv li ovvjament dawk l-għażliet iridu jieħdu għax hemm l-element li l-Prim Ministru dak għandu esklusività tiegħu u qed jagħmel ġudizzju li għażel li huma l-iktar nies idonji biex imexxu il-qoddim dak il-programm, dak il-manifest elettorali. Imma wkoll eżerċizzju importanti kif tikkombina il-funzjonijiet li għandu bżonn il-pajjiż, illum il-pajjiż daħal f'sitwazzjoni maħniex iżolati għaw f'Malta, aħna parti mid-dinja, parti mill-Unjoni Ewropea, parti mid-dinja u kull ma jiġri il-bot jew fil-qrib ħajkollu impatt fuqna. Allura għandu ħafna funzjonijiet illi tajjeb illi wieħed mill-eżerċizzji importanti fl-opinjoni tiegħi jagħtejt jiena ħanaqqadhom biex naqqadhom fl-imkien. Jiġifieri għandna jinnaf għandek l-ekonomija kif nafuha tradizzjonalment, imma għandna l-blue economy wkoll li huma taħt settur ieħor. Għali stejti iva x'inti għandek dak huwa settur li jkun qasam ġdid li jrid jiżviluppa f'qasam ġdid mingħajr ma ninsew jew nabbandunaw dawk is-setturi li jkunu tawna riżultat tajjeb li jkunu b'saħħithom li jkunu qed jikbru għax hija importanti ħafna illi fil-waqt nidentifikaw l-opportunitajiet ġodda u nippreparaw għalhekk dejjem insemmi l-edukazzjoni from an educational point of view rridu nanticipaw. Jiena nħobb insegwi anke pajjiżi oħra wieħed mill-iktar pajjiżi li jaffaxxinani huwa Singapore. U jaffaxxinani fil-metodu kif jadottaw għandhom id-difetti tagħhom, għandhom mhux qed ngħid xi ħaġa ġifieri hawn xi pajjiż li huwa perfett. Imma huma kemm jagħmlu long term plan minn darba l-oħra ta' dejjem jantiċpaw isma' is-soċjetà x'se jkollha bżonn in the next 10 years. Dejjem jaħdmu in terms of decades. U jippreparaw allura ħalli l-ġenerazzjoni tkun lesta għal dawk l-isfidi jkun u jaraw x'ikun hemm bżonn għax inti jekk trid tagħmel skills fuq sma ġodda. Per eżempju, ħanati eżempju, għax nħobb nimxu l-eżempji, fil-qasam tal-manutenzjoni tal-ajruplani, tal-avjazzjoni, qed nismaw interess kbir apparti l-Lufthansa l-SR. Nafhem żewġ kumpaniji li waħda ġabet il-liċenzja diġà biex tibda tagħmel il-lik u oħra qiegħda tfittex tagħmel għaliex qed jaraw li għal dan is-settur li huwa settur mhux biex iservi dawk li jiġu Malta biss manka kumpaniji li jkunu qegħdin iduru ma jistgħu jagħtu servizz tajjeb qegħdin ifittxu lill-pajjiżna mela ovvjament għandek bżonn infrastruttura imma iktar minn hekk ukoll għandek bżonn lin-nies li jkunu skilled fuq dak is-settur. Ġifieri illi nwettqu u biex nwettqu il-proposti li huma future looking mibnijin fuq dak li għamilna fil-passat imma huma dejjem future looking huwa importanti allura li it-team ħanajdu hekk li jkun hemmhekk ikun hemm team li jkun committed li huwa team li jkun għandu l-għaqal u li jista' jagħmel good judgment għax il-bad judgment jiswulek ħafna fil-politika mhux qed nidħol fuq imma li jagħmel good judgment imma li jmexxi u jiżbriga l-affarijiet.
Irridu li jekk irridu mmexxu u ntelqu, irridu nkunu wkoll nistrimjaw il-burokrazija nemmen jien. Il-burokrazija hija neċessità x'inti tikollok proċess kif jimxu l-affarijiet, imma inti il-proċess tista' tagħmlu komplikati jew diffiċli jew nkella tagħmlu żbrigattiv. U naħseb li għandna nagħmlu żbrigattiv. Ma jfissirx li jnaqqas l-istandards tal-elementi essenzjali biss tas-sigurtà. Mhux hekk biss, imma li inti il-proċess fil-waqt li inti tkun żbrigattiv ma tfissirx li tkun traskurat. Għawdu attenti, il-kelma żbrigattiv ma tfissirx traskurat. Il-kelma żbrigattiv ma tfissirx li tippermetti li jkun hemm il-konfużjoni. L-żbrigattiv tkun lin u effiċjenti u l-umet għattat il-rizultat. U naħseb dak huwa waħda mill-affarijiet li huwa importanti għax kemm il-5 snin tat-tenuta tal-leġislatura tidher twila tgħid 5 snin, all of a sudden tinduna il-Marja ġaddit nofsa din x'għamilna dak l-assessment u naħseb l-eżerċizzju li nbeda snin ilu illi u kien hemm ma nafx minnu responsabbli fuq il-listax ovvjament ma segwix illi jsegwi ix-xogħol li qed isir minn kull ministeru bħala l-performance ta' dak li għandu għamel skont il-manifest elettorali huwa eżerċizzju li jrid ukoll naħseb li jissaħħaħ għax huwa jekk jgħin biex iżomm il-kulħadd jimpika biex jagħti r-riżultat it-tajjeb. U dik naqra pika kompetizzjoni biex tagħti r-riżultat it-tajjeb hija tajba. Fl-aħħar mill-aħħar ħajgawd il-poplu. Il-poplu dak li jrid riżultat u dak ir-riżultat meta jiġi akkwistat jirregalah. L-aħħar elezzjoni kien eżitu ta' dan il-proċess. Jiena għandi fiduċja għamja fil-għażla tan-nies. Ma nasbux il-politiku jiżbalja meta underestimates kemm huma għaqlin in-nies kemm jagħmlu l-ġudizzju tagħhom. Għandna xi kultant dawk il-ftit li joqogħdu jgħidu xi jiddomandaw xi affarijiet estranji ta' barra minn hawn huwa minorità. Rridu niflu l-maġġoranza tal-poplu 85-90% huma nies li ħarsu lejn il-ġurnata tax-xogħol, il-familja tagħhom kif jistgħu jimxu pass il qudiem. Dik hija s-soċjetà li titla' l fuq li ovvjament il-Partit Laburista kellu kontribut ġdid il-famuża middle class u li timxi l fuq fis-soċjetà. Ġifieri l-maġġor parti tan-nies huma dak huma n-nies li jagħmlu ġudizzju għaqli u javalwaw fuq dak li jkun sar meta jiġu biex jagħmlu l-elezzjoni mistejn. Diġà qed titkellem fuq l-elezzjoni li jmiss iva. Inti titħares milli tibda il-terminu tibda tħares isma' jien fejn huma r-riżultat li rrid nilħaq 5 snin oħra. Jien għasek nemmen opinjoni personali, ma dik iżommok on your toes, iżommok dejjem qed taħdem iżommok li tkun għaqli u tagħmel il-good judgment u tkun judicious f'dak id-deċiżjonijiet li tieħu. Se ngħaddu minnu fiha l-waqfa qasira ta' reklami kif niġu lura d-diskussjoni hawnhekk tkompli. Dibat Concept by Water Art li jinsab bħal-qormi fi showroom tal-FXB jiprovduk ma' mar tal-banju kompluti fl-imkien ma' għażla kbira ta' madum, varjetà sabiħa ta' banjiet freestanding, ġakuzzi ta' kull das, shower trays b'disinni mill-isba, fireplaces, mirja lussużi, mixers u l-aċċessorji kollha li tista' tiġi bżonn tal-ogħla kwalità. Dan kollu taħt saqaf wieħed għand Dibat Concept by Water Art. Mit-tnejn sal-ġimgħa mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Għal aktar tarif ċemplinna 2147 0047. Deco Manufacturing. Your colors, your wall, your life. Iġġenera l-flus kuljum. Investi f'panelli b'teknoloġija Ġermaniża Q-Cells b'25 sena garanzija fuq il-panella, l-inverter u anke l-istruttura minant Electrofix. Panelli li jiġġeneraw sa massimo ta' 3 units kuljum. Modell bl-aħħar teknoloġija li jagħtik aktar fi spazji iżgħar. Prezzijiet jibdew minn 4,800 euro li jistgħu jiġu sussidjati wkoll bil-grants tal-Gvern. Sena assikurazzjoni b'xejn u termini ta' ħlas bin-nifs mingħajr interessi. Għal aktar informazzjoni kuntattja lill-esperti. Electrofix Group. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications.
Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Seagrek Marbles ta' triq l-imdina ħattart, importaturi ta' madum gress, ċeramika, parquet tiling u rectified, kmamar tal-banju moderni u rustiċi u aċċessorji varji, miftuħin mid-9 sas-sija u mill-4 sas-7 u nofs, is-sibt miftuħin fil-għodu biss. Kull min isemmi dan ir-riklam jingħata 15% skont. Seagrek Marbles, ċemplu issa fuq 21 42 05 38. Rid nagħmel saqaf tal-ġipsum u konfondejt il-minsen qabbat. Qabbat lil Xwiereb Installations u għamluli biċċa xogħol ta' veru, xogħol pulit, lestewli fil-ħin u bi prezz veru raġonevoli. Ġipsum tal-ola kwalità għall-istabiliment jew id-dar tiegħek, Xwiereb Installations ħal-Ormi. Għal stima u iżjed informazzjoni ċemplulhom 21 49 5799. Nilqakom lura magħna u minnu fiħser ninaqdu mal-kollega Samuel Lucas li jinsab fil-Palazz tal-President il-Belt Valletta. Insellimlek Samuel. Nsellimlek mill-ġdid kolli nsellem telespettaturi kollha ta' dan il-programm aġġornament ieħor minn ġewwa l-bitħa tal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta l-ħin ta' ċerimonja tal-ġurament qed joqrob u aktar membri kandidati eletti magħżula fil-kabinett tal-Prim Ministru komplew jaslu għal din iċ-ċerimonja. Rajna fost oħrajn il-Ministru Byron Camilleri, rajna wkoll issa għadu kif wasal fil-fatt dieħel issa il-Prim Imħallef Mark Ketkuti. Segwejna aktar kandidati eletti fosthom segretarju parlamentari issa magħżul Andy l-lul u ħafna iktar. Stħarriġna naqgħu wkoll dwar din iċ-ċerimonja kollin jidher li din iċ-ċerimonja ħadd ieħu naqaf it-tulek kif is-segretarju permanenti ewlieni Mario Gallia ser ikun qed jgħajjat wieħed lil dawk magħżula sabiex iservu fil-kabinett tal-Prim Ministru sabiex jieħdu l-ġurament tagħhom. Allura ovvjament dan huwa proċess li jaf itul ftit jaf ikollna ġifieri ċerimonja li tul madwar sija jekk mhux anke iktar. Ġifieri issa nkomplu nassistu għal wasla tal dawk magħżula sabiex iservu fil-kabinett tal-Prim Ministru u hekk il-medja ovvjament tinsab preżenza tajba ħafna sabiex issegwi anke l-andament tal-wasla tal-membri magħżula u nkomplu naġġornawkom b'aktar dettalji dwar dak kollu li qed jiġru hawnhekk mill-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Ngħaddi l-linja lura lilek fl-istudio. Grazzi Samuel ta' dak il-kollegament. Catherine, rajna wkoll l-attività żżid fil-Palazz, però jekk inħarsu ftit lejn dan il-ġurament li ser jittieħed illum minn dawn il-membri ġodda ta' dan il-kabinet ġdid. Storikament x'sinifikat fih? Ġifieri nafu li huwa simili wkoll ta' dak li jieħdu l-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż qed ngħidu l-Prim Imħallef, rajna l-Prim Ministru tnejn li għadda u anke l-President. Eżattament, ġifri hawnhekk dawk in-nies li qegħdin jiġu maħtura qegħdin jieħdu commitment fuq il-Kostituzzjoni, ġifri hija l-ogħla liġi tal-pajjiż li jagħmlu xogħolhom għal ġid tad-demokrazija prattikament. Ġifri ma naħsibx li jista' jkollok weda li hija aktar b'saħħitha jew aktar importanti minn hekk għaliex inti hemmhekk qed tirrappreżenta mhux biss il-nies tal-kostitwenza tiegħek li tellawk jew in-nies li vvotaw il-partit tiegħek, imma inti għandek obbligu hemmhekk li tirrappreżenta lil Maltin u l-Awċin kollha. Ġifieri qegħdin ngħidu weda li qed tieħu ma' kważi 500,000 persuna. Qed nitkellem f'dawn it-termini biex in-nies li qegħdin isegwuna jkunu jistgħu ikun iktar faċli għalihom li jifhmu aħjar għaliex billi noqgħod nitkellem b'termini legali u terminoloġiji tqal forsi mhux kulħadd ikun jista' jħossu komdu magħhom. Hija weda li fiha wkoll ċertu pis. Weda li fiha ċertu pis u ġifieri inti qiegħed tagħmel weda kif qed ngħidu ma' 500,000 ruħ. Ġifieri inti hemmhekk you are being held accountable ma' dawn in-nies kollha, però kif qed naraw anke għaliex kien hemm membri tal-kabinett
li kienu diġà fil-leġislatura l-oħra, din il-weda jidher li dawn in-nies u l-Partit Laburista kienet weda li seħħet. Għaliex kieku ma kienx weda li seħħet, kieku llum ma kienx ikollna dan ir-riżultat li qegħdin naraw. Ġifieri riżultat fenomenali li naħseb li hemmhekk juri li l-gvern he delivered more than was expected. Jeremy, ta' min infakru li dan il-kabinet flimkien mal-Prim Ministru għandu il-fiduċja fuq spaltu l-ikbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana. Però jekk tħares lura biex wasal biex kiseb din il-fiduċja, kienet xi ħaġa li għamel il-Gvern Laburista, għamel Partit Laburista, jew kien hemm ukoll nuqqasijiet kbar mill-oppożizzjoni. Anke bdejna nitkellmu qabel, jien jiġini mill-ewwel kliem Dr. Bernard Jekk kien jgħid irid jinfata mill-politika tal-bidħa tal-iskola. Imma mbagħad f'nofs pandemija jekk kien hawn politika tal-bidħa tal-iskola rajnija f'dan il-Partit Nazzjonalista. L-ewwel nies meta qal li ċ-ċerimonja ħaddum ħares lejn l-arloġġ. Ħadd qatax sibthom id-29 u mbagħad indunajt li lbist l-arloġġ bil-maqlub. Jiveri ħadd irruħ. Imma fil-fatt naqra abjad. Le jien naħseb li kienet naqra mit-tnejn. Jekk aħna ngħidu li l-gvern ġieled il-maġġoranza not on its own steam, inkunu qed nikdbu. U għalfejn u ġiġa semmejna eżempji, jien nibqa' ngħid meta inħatar Prim Ministru Robert Abela kważi mill-għada sab traċedja ma' wiċċu. U naħseb li di kienet it would have broken lesser men. Jiġifieri ejja ngħidu li jekk inti tħares bejn loġika wara pandemija wara kriżi bħal dik, il-gvern kellu jnaqqas. Jiġifieri dik hija loġika li l-gvern żied u żied b'din is-saħħa, percentaġġ 55% jekk min isser żball, turi li l-gvern għamel xogħlu sew. Biss nemmen ukoll li il-gvern ma kellux, mhux oppożizzjoni ma kellux, għax kellu oppożizzjoni għal kważi kollox. L-oppożizzjoni topponi għal kollox. Naħseb il-poplu ma kellix gvern alternattiv fil-veru sens tal-kelma. U għax ħafna drabi ngħidu isma' għax m'hemmx oppożizzjoni. Le, kull ħaġa, u jekk inħarsu xi kultant ninsew in-nies. Fil-bidu ta' kriżi tal-pandemija, ippruvaw jippolitiċizzawha. Daħlu dubju x'ħajkonna l-vaksin. Daħlu dubju 30,000 qalu ħajkonna vaksin. U bdejt tara inti anki nuqqas ta' koordinament fejn kellek MPs nazzjonalisti li bdew jikkoperaw kemm jifilħu mal-gvern. U kellek imbagħad il-Partit Nazzjonalista per se ma jieħux dik id-direzzjoni. Kien hemm minnhom saħansitra marru jgħinu fil-vaċinazzjoni. Mario Gallia li l-kol nafu kif spiċċat l-istorja tiegħu, Degwarek Minister żball. U dik naħseb hija l-oppożizzjoni li jrid il-poplu ta'. Jien naħseb di l-ixxu li l-politika jisa logħba futbol jew jisom ġiex każini tal-banet, irridu nitbedu minnha u naħseb li l-gvern anki pereżempju naf meta rajna MP nazzjonalista jindirizza konferenza fuq is-saħħa mentali. Għalfejn le? Mhux kulħadd validu. U tant ma kienx ħaġa tribali li l-istess MP li indirizza qal isma' jiena nazzjonalist, imma qiegħed għax interessat fis-suġġett u rrid li nimpruvjaw. U naħseb dik hija l-ħaġa li il-Partit Nazzjonalista jekk mhux ħajnbidel fuqha ħajkollu problemi seri u jien wieħed minn dawk li nemmen li gvern għandu bżonn ikollu counterbalance b'saħħtu. Aħna meta tiġi l-elezzjoni trid tagħżel l-aħjar gvern. Imma f'dan l-istadju kważi m'hemmx alternattiva mingħajr ma nneħħi xejn li ġid kollu u l-policies kollha li kellu dal-gvern. Interessanti smajt il-Catherine tajt li il-vot fl-elezzjoni huwa xhieda tal-edukazzjoni tal-poplu. U naqbel miegħek totalment. Però sfortunatament hawn min li sakemm il-poplu jeleġi lilu noħorġu ngħidu isma' dak huwa vot intelligenti proset kemm il-poplu tgħallem. Mill-mument li il-poplu ma leġiex il-Partit Nazzjonalista, mhux il-poplu sar ignoranta, il-poplu sar ġaħan. U daw rajnihom dal-posts. Issa tista' tgħid li daw kitbuhom daw l-affarijiet nies li kienu viċin tal-Partit Nazzjonalista, però mhumiex fih. Però jew dil-widna tilqa' ma smajt ebda kundanna mill-Partit Nazzjonalista. Partit Nazzjonalista li
ilu mit-2013, to be fair, kriżi qabel 2013. Ilu mit-2013 jgħidilna irrid nitfgħu id-nejja mal-art, irrid nifhem il-poplu, u anki meta jgħidha jisu l-poplu xi ħaġa aljena, trid tifhem il-poplu, inti parti mill-poplu. Ġifieri kull politikant huwa parti mill-poplu. U naħseb dija inkwetanti ħafna, ġifieri jiena semmejna tal-ġaħan. Jien kont ħassejt insulentat, pereżempju fil-kampanja elettorali, fejn kellek il-Partit Nazzjonalista jgħid li l-poplu u l-voti jinxtara b'1 €. Inti xtajdlu ġaħan lill-poplu, imma qed tgħidlu indirettament. Rajnija qabel meta kien hemm ir-riforma fil-liġi tal-kannabis, iż-żgħażagħ qed jinxtraw bil-liġi tal-kannabis. Hija xi ħaġa ripetuta li ma kontribwew xejn, u mbagħad kien hemm min qal kontra u ħasbu li ħerġin favur. U n-nies anki inti Sur Manġon, Dr. Manġon, Charles Manġon semma wkoll li jrid tkun hemm ġiex pilastri. Sewwa. Fakkarni naqra semmejt li jrid tkun hemm ġiex pilastri fil-poplu, il-ċertezza u l-fiduċja. L-istabilità u l-fiduċja. U l-poplu qed ifittex dik. U hemm bżonn li ituh il-possibilità li jkun hemm stabilità l-fiduċja kemm il-gvern u kemm l-oppożizzjoni. Imma inti x'jifdal fik meta inti ġifieri waqt minn dawk li nikkritika kemm il-gvern u kemm l-oppożizzjoni. Imma x'jifdal fik meta tibda kampanja u għandek numru kbir ta' nies qed jgħidu li jippruvaw jgħinu l-Partit Nazzjonalista ġew imsawta. U mhux qed ngħid għal Mario Gallia li Mario Gallia qal isma' jruni bid-difetti mentali, bil-mart mentali li 1 in 4 minna kollha għandu jew kellu xi problema mentali. U mbagħad kellek il-Michael Briguglio pereżempju. Michael Briguglio ftit ilu qal il-Partit Nazzjonalista jekk tipprova tgħinu jew warbek jew tikbli stallet. Allura hemm pattern. Issa il-parir li nagħti lill-gvern huwa li jibqa' fid-direzzjoni li qabad. Għax il-gvern dal-gvern jekk għandu xi ħaġa li anki li repet il-fiduċja tiegħi meta jieħu ċertu deċiżjonijiet jirrispondi għal kritika. Jiġifieri jiena ħafna nies qalu isma' nazzjonalisti insomma, kien hemm U-turn pereżempju fuq il-Marina ta' Marsa Scala. It wasn't a U-turn. Semma minn xogħlu. Ġifieri jiena ili nipprotesta kontra ċertu affarijiet, naħseb anki minn 90s, jien qatt ma niftakar gvern li jisma' minn nies li qed jipprotestaw. Issa għandna gvern li jisma' minn nies li qed jipprotestaw. Deċiżjoni trid tittieħed ta' ġifieri. Ħanikritikawh ukoll. U naħseb hemm il-Partit Nazzjonalista jrid jagħmel naqra soul searching. X'qed jiġri ma nafux għax kontrarju għal kull mexxej ta' partit li niftakar tilef elezzjoni, laqqas deru fil-medja, laqqas kien hemm konferenza stampa daw li tant iħobbu l-medja indipendenti u ħilsa. Issa qed jaħarbuha. U naħseb irridu nkunu nafu se jiġri fil-futur u x'hekk. L-Ingliżi jgħidu li governments lose elections. Ġifieri ir-responsabilità tal-gvern hija kbira ħafna meta jmur sakemm jasal l-elezzjoni. Dak li għamel huwa importanti ħafna matul il-leġislatura li jkun qed jiggverna fiha. U meta allura gvern ma jitlifx l-elezzjoni, l-oppożizzjoni tittiqaf u tixtar tajjeb għaliex gvern li huwa il-korp li jiffaċċja il-problemi li jkunu għaddejjin matul il-leġislatura ma tilifx l-appoġġ. Anzi, mbagħad iktar importanti r-riflessjoni meta dak il-gvern ikun żied fl-appoġġ tiegħu, speċjalment f'mumenti diffiċli li bħalu ħafna gvernijiet ma rawx. Ġifieri. U dik hija importanti ħafna li wieħed iqisha u l-oppożizzjoni aħna għidu tkun issir il-gvern alternattiv. Hija għax jekk inti m'intix taġġorna lilek innifsek, ħateqpa fejn kont u kif qal tajjeb Jeremy, jiena dejjem ngħidhom mhux l-elezzjoni ta' 2013 naraw, ibdew waraw li meta mid-2005 l-ewwel elezzjoni għall-MEPs fl-Ewropa. Mela il-Partit daħal fil-gvern jgħid li daħħalna fl-Ewropa u dak l-affarijiet kollha. Sena wara ma kiseb xejn fiduċja biex jirrappreżenta lil Malta fl-Ewropa. Qisu ġa intbat sinjal li aħna maħniex kuntenti. Però kieku għal imur għallef il-gazzetti jara ma kienu jagħmlu surveys jisib li fit-2005
ukoll survey ta' Sunday Times kien qal li 87% ta' dawk surveyed ma jemnux li l-gvern timexxi tajjeb. Jiġifieri l-indikazzjonijiet ma bdewx il-bieraħ. Allura meta tqabbel it-telfiet u rebħiet tal-żewġ partiti, tinduna li xi ħadd kien iktar qed jagħti każ, kien qed jevalwa, kien iktar determinat li jagħmel affarijiet li n-nies kellhom bżonnhom u jħossuhom u li ieħor baqa' staġnat fejn kien bl-istess idejat u bl-istess qisu approach ta' aħna nafu iktar minn kulħadd. U dal-proċess li għadak kif issemmi huwa realistiku fakkartni jien fil-fatt bej 205 u 208 id-differenza bej il-partiti kienet niżlet ħafna 700 vot li kien għamil ġifieri u dak jaf kemm qatt jinkitbu fuqha kif ġrax ġara u ma ġarax u l-affarijiet l-oħra kollha. Imma naħseb verament il-poplu kien ilu janalizza il-sitwazzjoni u effettivament wara il-2010 mbagħad naħseb dak is-sens ta' dottrina liberali tad-divorzju u rikonoxximent tal-minoritajiet u d-drittijiet tagħhom bħala bnedmin u umani kien rifless ta' partit ta' moviment kif kien sejjaħlu Joseph Muscat ta' moviment li huwa qrib in-nies u verament in-nies jekk inti ikollok ħsieb moħħok u tisma' u obbligu tiegħek li tisma' l-ewwel ħaġa tgħid x'impatt kif ħajaraw dal-proġett in-nies dil-idea kif ħajarawha kif ma jarawhiex. U għandna naħseb pereżempju l-Prim Ministru tafa' qal isma' il-homework għandu jibqa' jew le. Per nixtieq nżid fuq li tajt int, apparti li tisma' lin-nies kien hemm fibra morali qawwija u ħanajlek għalfejn. Għax jien naħseb ħadd qatt ma basar pereżempju li l-poplu ħajaċċetta iż-żwieġ ċivili kif aċċettah. Ġifieri jien naħseb meta ħad dik id-deċiżjoni l-Gvern Laburista, it was a risky move. Ma ridet issir u għamilha. U il-poplu hemmhekk wera kemm kiber, kemm matura, kemm eduka ruħu. Ekku. U aċċetta jisu ġifieri naħseb il-Partit Laburista fejn kien hemm bżonn jieħu riski politiċi. ħadhom. Fil-fatt Katrin semmiet ukoll li ġejja mill-qasam tal-kultura, rajni li anke f'pandemija għalkemm kien wieħed mill-iktar setturi li ntlaqat, kien hemm sosten kontinwament iżda wkoll il-gvern reaġixxa għall kritika u aċċetta l-kritika li kien hemm. Ekku, ġifieri da biss kif semmejt l-ewwel investiment enormi fi żmien ta' pandemija ta' fuq 100 miljun maħniex qegħdin niċċajtaw apparti jekk il-gvern fetaħ għamel mekkaniżmu permezz tal-Kunsill Malti għall-Arti sabiex l-artisti li qegħdin ibagħtu minn nuqqas ta' redditu jkunu jistgħu jibbenefikaw minn dan il-mekkaniżmu. Tnaqqis fit-taxxa l-artisti qed nitkellmu taxxa ta' 7.5%, ġifieri dawn huma kollha miżuri li juru li l-gvern qed jisma' u qed jevalwa b'mod intelligenti. Li xtaqt insemmi wkoll storikament, għaliex ovvjament jiena ġejja mill-kamp tal-istorja, anka biex nallaċċa ma dak li kienu qed jgħidu l-kollegi tiegħi. Storikament jiena nara kemm il-Partit Nazzjonalista fi żmien dejjem kellu identità soda u definita. Però għal xi raġuni jiena llum nistaqsi. X'inhi l-identità llum tal-Partit Nazzjonalista? Min huma eżattament il-Partit Nazzjonalista? Qegħdin nitkellmu fuq ir-Repubblika, qegħdin nitkellmu fuq l-Occupy Justice, fuq il-myriad of other NGOs li qed jinfetħu. Min hu eżattament? U naħseb li din hija domanda li qed isaqsi anke l-elettorat għaliex fejn qabel kienu jafu għal xiex qegħdin għal xiex qed jagħtu sostenn illum il-ġurnata ma jafux lil min u għal xiex, ġifieri. Naħseb bil-kontra, naħseb li l-elettorat għallhom xi jrid. Ma jridhomx. Ġas ma jridux għax jekk tara inti u interessanti ħafna l-MPs li batew fil-Partit Nazzjonalista, dak Carola Aquilina, l-aktar viċin ta' Repubblika, Jason Azzopardi u li nqabżet minn taħt ir-radar hija. Dak il-persuna MP insejt jismu mhux disrispett veru nsejt li ħareġ fuq Għawdex fuq 13 distret. Alex Borg. U kaxkar ġifieri ġab jidir li triplu jew doppju ta' Chris Sajt, mhux ċajta. Dak huwa l-persuna li ftit ilu kien qal il-PN irid jinfata minn gruppi par-Repubblika. Ekku. Għala ħna rridu nqataw u għala dak iż-żmien u attakkawh. U llum jiġi naħseb l-aktar
MP nazzjonalista b'suċċess fuq id-distret tiegħu. Eżattament, ġifirina naqbel miegħek l-elettorat qed juri dak li jixtieq. Issa ovvjament jiddependi minn qed jieħu ħsieb it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kemm biħsibu jkompli din il-multiple personality disorder li għandhom tmexxija. Għalhekk ma ddefinejt lil ħadd għaliex huwa hija question mark, għalija l-inqas. Question mark kbira. Ma daqbu interessanti li Adrian Deli għatala minn żewġ distretti, ġifieri bażi għatandu. U anka l-preżenza ta' Ġilju, ġekk bniedem li wieħed. L-tnejn anke ma taqbilx magħhom, imma jippruvaw li jkunu kostruttivi, qed ngħidan. Il-poplu fl-aħħar mill-aħħar u naħseb dak ir-riżultat, min ma jistudjax dar riżultat partit politiku qed jagħmel suwiċidju, min ma jistudjah with an open mind u jagħmel ġudizzju aħrax fuq u nnifsu jrid jagħmlu ġinbilli toqgħod tistudjah u fl-aħħar mill-aħħar tipprova tgħid bil-maqlub, tispiċċa tgħid lill-poplu ma fehmniex il-poplu ġaħan. Inti ma tistax tagħmel studju meta ġaj jkollok l-answer f'moħħok. Meta jkollok exactly. Dak meta inti kienu konna dawk il-kodba fl-antik fis-60s tal-mes biex issippressa ma tkunx taf l-answer Għallimili ċertu persuna dik, għallimili ċertu persuna. Imma l-rimarka naħseb li laqtitna ħafna fil-Prim Ministru u enfasizza ħafna anka fil-messaġġ immedjatament, hija l-umiltà li tkun umli. Li wieħed ikun umli bħal paċenzja hija virtu wkoll. U ingredient li qed jisħaq ħafna fuq. Jisħaq ħafna fuq għax inti ma tħallix dak is-sens ta' support jew power se jaħlu li trid li jitla' rasek tgħid isma' dan huwa misluf lili il-poplu silifuli dan. Silifuli biskop biex jien naħdem kemm nista' fl-interess dak il-famuż interess pubbliku sa kif tiddefinih, imma huwa importanti ħafna fil-liġi l-interess pubbliku u niddefenduh l-interess pubbliku. Għax meta inti qed taħdem fl-interess pubbliku, in-nies anke jekk tagħmel żball jaċċettaw jekk ikun żball ġenwin. Imma ma tkunx qed taħdem fl-interess pubbliku jkun misjudgment għal tal-apposta n-nies ma jaċċettawx. Ġifieri u din l-elettorat nerġa' ntenni nerġa' nsostni l-elettorat huwa intelligenti u dak il-politiku illi ma jarafx l-elettorat huwa intelligenti qed jagħmel żball. U naħseb din hija xi ħaġa li aħna bħala partit u jien jinteressani l-performance tagħna bħala partit l-iktar ovvjament. Dik għandna nżommuha quddiem għajnejna. Kulħadd kull min għandu rwol eżekuttiv ixini għandu jżomm dan quddiem għajnejh. U min irid jagħmel oppożizzjoni kostruttiva, l-poplu kollu qed jaqbel fuq dil ħaġa. Jiena ftit qabel l-elezzjoni kont qed nitkellem ma' kulħadd u jkellmuni ngħid min-nies li huma tradizzjonalment nazzjonalisti ma tivvotaw Labour. U meta dor fuq għalih ma niddeq għalli ġalħajndek biseta dar l-aħħar żewġ elezzjoni tivvotajt Labour, però jien ma sibx diffikultà biex imurant naħa kamp nazzjonalist, qed li għaliex. Għalli jiena llum xi fisser għalija li tkun nazzjonalist. X'inhi l-identità, x'inhi triq li rrid imur quddiem. U beda jsemmi l-individwu ħalla ma rridx nsemmihom kollox distruttiv, kollox negattiv, kollox titkisser u sempliċement for the sake li inti tkun kissirt. Jiena nħares lejn xi ħaġa li tittibni u tibni aħjar. U naħseb dan kien kliem ta' nies li bħalmet huma tradizzjonalment u din hija lezzjoni li rridu nżommu quddiem għajnejna xi shift politiku lejn naħa u oħra in-numri sostanzjali u kbar u ta' rekord nakkwistawhom u mhux faċli biex takkwisthom. Imma jien naħseb hu iktar faċli biex titlifhom. U dik hija l-ġenerazzjoni edukatu iktar ma jkun edukat iktar dil-ġenerazzjoni ħatikber li fl-aħħar mill-aħħar jibda jagħmilek dan il-ġudizzju jiena mfakkar fil-Kanada fej Prim Ministru l-partit tiegħu sfaxxa qasba kien baqa' jeżista qas tella membru wieħed fil-Parlament għax kien mexxa ħażin fih. U daw it-trends jibdaw jaffettwaw il-pajjiżi kollha inkluż il-Malta wkoll. Kontinwament anke fuq l-iskreens tagħna qed naraw iżjed deputati ġodda jaslu qabel din il-ċelebrazzjoni l-ġurament tal-ħatra li ħankunu qegħdin nassistu għaliha wkoll fil-ħin li ġej wieħed jistenna wkoll li issa minna u ftit tal-ħin ieħor jitla l-President ta' Malta wkoll jekk rajt sew anke ftit qabel mill-filmati der jasal fil-Palazz, però anke sadattant biex inkomplu bid-diskussjoni, Prof, dan huwa kabinet ta' 18 il-Ministru u 4 segretarji parlamentari. Jekk mhux se jeżballu huwa wieħed iżgħar minn dak preċedenti. Forsi x'tikkummenta dwar dan id-daqs tal-kabinet?
Il-ċallenġi su l-affarijiet li għandha Malta llum, jien anki meta konna nitkellmu dwar nitlu fl-Ewropa, kienu jgħidulna li kellna ċivil kbir. Tajjeb, jien għattilhom biex Malta tiffaċċja r-responsabbiltajiet tagħha fl-Ewropa se jkollna nżidu. Imma il-kwalità li nżidu, mhux in-numri, il-kwalità. Imma inti biex tużem fix-xena internazzjonali, biex tkun parti kompetittiv fid-dinja, biex ġib l-investiment lejn Malta. L-affarijiet kollha, illum mhijiex faċli li jkollok 7-8-9 ministri, għax hemm wisq oqsma li inti trid iżżomm dejjem quddiem. Ikollok ċertu element ta' targeting ukoll. U lest li tiżviluppa oħrajn ġodda. Ġifri dira, l-idea u dit kompromiss saqsejtni qabel u ma wieġibtilekx forsi sa barra li jkollok ukoll nies li huma ġodda hija importanti għax inti qed trawwem in-nies fl-esperjenza li tagħmlu segretar parlamentari. Meta saret il-Kosti tal-Indipendenza, il-segretarji parlamentari kienu inklużi fiha, imma kien fil-71 l-ewwel darba li ġew appuntati segretarji parlamentari meta kien tela il-Partit Laburista. U hemmhekk rajna nies li mbagħad ukoll żviluppaw u saru ministri qegħdin hija ħaġa. Qed naraw jekk nista' interrompik ftit qed naraw ukoll il-wasla tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela, l-wasla għal din iċ-ċerimonja tal-ħatra tal-ewwel kabinett tiegħu, kabinett li qiegħed jaħtru bl-ikbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana. Naflu għafte kont qed tagħmel punt. Inti tikollok nies li issa ġew eletti għal ewwel darba, veru, m'għandhomx l-esperjenza amministrattiva biżejjed, se jkunu qishom parti minn ekip ta' ministru li huwa diġà għandu l-esperjenza ta' ministeru għal min mhux ħażin. Huwa veru jkun hemm ammont ta' kompetizzjoni ta' xejn ukoll u dik hawnhekk joħsiba u naħseb xogħol il-Prim-Ministru jara li hawnhekk jaħdmu tajjeb. Imma fir-realtà jekk inti ma trawwimx anki il-Kunsilli Lokali tawna nies li trawmu fis-sistema u naraw li kull sena numru ta' nies li kienu fil-Kunsilli Lokali attiv ukoll fih innifsu u anki li qed tagħmilha man-nies u qed tisma' lin-nies u trawwem lil innifsek biex tifhem is-soċjetà li inti trid tirrappreżenta għax inti tifhimha s-soċjetà. Sew ħafna li jaħsbu li s-soċjetà nafu ħadd jikteb hekk il-Maltin hekk Maltin soċjetà trid tagħmilha magħha, trid koħdimt fiha biex tifhimha. Mhux billi taħseb li tqum fil-ħodu u se tkellem dwar is-soċjetà Maltija. Charles, qegħdin nassistu wkoll għal-wasla tal-Prim Ministru qabel il-ġurament tal-ħatra ta' dan il-kabinett tiegħu. Semmejna kemm il-darba li dan huwa mandat sostanzjali, l-ikbar mandat li jingħata fl-istorja ta' Malta sovrana. Però forsi ma tħallniex biżżejjed fuq l-importanza ta' dan il-mandat u x'ifisser għall-Prim Ministru u dan il-kabinett li llum qiegħed jieħu dan il-ġurament tal-5 snin li ġejjin. Mela, naħseb inħu l-klib tal-Prim Ministru għax laqatni meta qal li jieħdu b'responsabilità kbira u b'umiltà. Nerġa' nsemmihom minn naħseb iż-żewġ kwalitajiet. Il-responsabilità allura hu bħala il-kap primus inter pares il-Prim Ministru, the first among equals, għandu l-obbligu li il-gabinet jimxi bħala tim, allura li jkun hemm ir-riżultati li jitwettaq il-manifest elettorali li jinqalaw l-sfida għax ovvjament inti ħajkollok sfida li jolqot dipartiment jew ministeru iktar minn ieħor f'ċertu ċirkostanzi u dawn trid tindirizzhom. Imma jekk sakemm allura din ir-responsabilità li qed iħoss meta ngħidu responsabilità, il-kelma responsabilità hija faċli biex tgħidha, imma diffiċli biex iġġorra. Għax meta inti tkun għamil żball, tgħid li għamil żball u l-poplu jaħfillek meta tgħid għamil żball iva u għalhekk dak li qal Ġeremija tajjeb meta biddel femtu fuq il-marina ta' Witilajn. That was leadership. Mela U-turn, that was leadership. Il-leadership li inti tittajt iva, jirrajt l-affarijiet tiegħi, smajt in-nies, dan jidher li dak il-public good li konna qegħdin nanticipaw mista javverra ruħu. Għalhekk hija l-eżekuttiv l-obbligu ewlieni tiegħu li jħares dak li huwa l-interess pubbliku u anke
dik hija xi ħaġa li jridu jżommu quddiem għajnejhom meta iwettqu dmirijiet u jwettqu l-obbligi tagħhom. U mandat qawwi bħal dan ovvjament jabbik biktar li inti trid tagħti riżultat. Ir-riżultat li l-poplu jkun qed jantiċipa li inti tkun qed tara ngħid kif is-soċjetà ser tinbidel. Illum qed ngħixu dal-fenomenu issa kux dovuta għas-social media, kux dovuta għall-edukazzjoni, kux dovuta għal fatt li d-dinja saret villaġġ. Illum dak li qed jiġri barra u fejn nkunu nafu immedjatament għax jidhru u jinfluwenza fuq kulħadd, fuq kif jaħseb in-nies, kif jiddeċiedi n-nies. Allora dawn il-kambjamenti kollha li qegħdin javverraw iva rridu aħna fit-twettieq tal-manifest dawn ukoll nantiċipawhom u jkunu qegħdin jippreparaw għalihom jekk hemm bżonn tilleġisla, jekk hemm bżonn talloka aktar fondi, jekk hemm bżonn inti tħarreġ iktar nies. Dawn huma kollha affarijiet importanti, urġenti li ma tistax tieħu tul ta' żmien biex tiddeċiedi fuqhom, tagħmilhom b'mod malajr, tantiċipom malajr, biħsieb, imma li effettivament jitwettqu. U ovvjament il-Prim Ministru għalkemm huwa jqassam ikollu fl-aħħar mill-aħħar il-Prim Ministru huwa responsabbli għall-Ministeri kollha, U jien niftakar żmien ġifieri ilu waqt li fejn Prim Ministri kienu jibagħtu kull ġimgħa għal kull Ministru bi programm li jagħmlu u x'qed iwettaq with a performance track. Ġifieri kuljum qishom għandhom l-interview jew il-vajva voċi orali. Imma dak kien isma' dak qed isir rridu nirranġaw, tinbidel. Għax din hija xi ħaġa li hija kontinwa u ma fiha xejn illi jekk tantiċipa li dak li qed tagħmel titbiddel ir-rotta tiegħu tgħid iva hemmhekk iridu nbidlu għax ħassejnek. Dik mhux hija U-turn jiddeskrivuha kif iridu min ikun avversarju tiegħek ħaj jipprova jaqbad ma' kollox biex jikkritikak. Imma bħalma diġà għedna jekk il-kritika tkun kritika biss negattiva biex inti tkisser mhux biex tibni, biex tkun pożittiv biex tagħmel l-affarijiet aħjar, dik allura ma jaċċettajx il-poplu u mill-oppożizzjoni il-kritika li jaċċettajt tkun kritika li inti ħa tagħmel l-affarijiet aħjar u tikkonvinċi lill-elettorat li jkun qed jisimek li huwa dak kif qed jgħid dak allura raġun dik aħjar issirek milli b'dan il-mod, imma li tibda tgħid dik ħażina, dik l-aħħar tad-dinja, dak ħajkun hemm midlam kollu qatt ma ħanaraw raċċ at the end of the tunnel. Nies, inti nies mhux min jaqtalhom qalbhom iridu nies min jinkoraġġihom. Għalhekk qed il-fiduċja u l-istabilità nies min jinkoraġġihom. U oppożizzjoni jekk tkun gvern alternattiv tipprova li tkun gvern alternattiv. Issa jista' jkun hemm disputes illi forsi jkun hemm hija kwistjoni ta' prinċipju jew kwistjoni ta' ideoloġija politika, imma jan nkunu realistiċi. Illum aħna pajjiż fl-Unjoni Ewropea. L-ideoloġiji politiċi ta' qegħdin kulħadd fiċ-ċentru. Issa tersaqx naqra iktar lej xelluk jew inkell iktar lej l-lemin, imma fl-aħħar mill-aħħar what counts li inti żomm il-massa tal-poplu. Il-massa tal-poplu il-wasla ta' Dr. Lidja Bela Mart, il-Prim Ministru li għadha kif waslet issa wkoll għal din iċ-ċerimonja. Sa kważi nġabar kulħadd naħseb hemmhekk. Ekku. U allura l-lum hija kollox ibbażat fuq il-performance li jkollok. Il-part li apparti mill-Unjoni Ewropea dik hija tiddetermina l-politika tagħna u allura il-partit huwa x'riżultat ħajati lill-poplu dak li huwa tkabbir ekonomiku ħolqien ta' impjiegi, il-ħajja soċjali, il-bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u d-dinja tal-familja, il-ħarsin ta' wliedna u naħseb dawn huma l-affarijiet l-iktar li interessaw in-nies. I would think dak li interessaw li naħseb u l-kull wieħed minna. Tal-Unjoni Ewropea importanti ħafna fil-fatt. Meta aħna tħanna membri tħanna f'qafas b'regoli li determinaw il-gvernijiet x'jistgħu jagħmlu anki f'pajjiżhom stess. Tajjeb, mela llum aħna ma nistgħux liberalment ngħinu l-industrija meta tiġi f'diffikultà. Għaliex ir-regoli tal-Unjoni Ewropea ma jħallunix. Għax hija ir-regolamenti tas-suq. Naraw hawnhekk ukoll il-kap tas-Segretarjat Mario Kutajjar u l-Avukat tal-Istat u anke l-Kap tas-Segretarjat tal-Prim Ministru Glenn Mikallef qegħdin narawhom ukoll jaslu għal ġurament tal-ħatra li ħankunu qegħdin nassistu għalih ftit tal-minuti oħra qegħdin naraw ukoll hemmhekk il-Prim Imħallef li wkoll qiegħed preżenti għal dan il-ġurament. Waqaftlek. Iva, importanti meta aħna tħanna fl-Ewropa,
ukoll aċċettajna limitazzjonijiet ta' xista jagħmel gvern sovran. Irdu ngħidu għalli. Aħna irdu mor nitolbu biex il-gvern jgħin l-Malta. Aħna irdu mor nitolbu minħabba il-kriżi tal-pandemija biex kull pajjiż mar jitlob biex jidħol ir-regoli li kellha. Mela, aħna il-gvernijiet tagħna għandhom limiti ta' xistgħu jagħmlu, però interessanti huwa li il-gvern laborista li irrid iressaq il-baġit tiegħu quddiem il-Kummissjoni Ewropea biex jiġi approvat, jiġi anke il-baġit jiġi approvat, dejjem kellu ċertifikat tajjeb fuq dak il-baġit. Mela il-baġit kien mibni fuq affarijiet li huma deliverable. U ħax kienu deliverable l-Unjoni Ewropea. Hemmhekk fil-fatt il-Prim Ministru Sinjura Dr. Lidja Abela diħla miegħu minna ftit ta' minuti oħra mistennija wkoll tibda din iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra ta' dan il-kabinet ġdid tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela wara li fit-tmiem il-ġimgħa rajnih jikseb l-akbar mandat fl-istorja ta' Malta sovrana. Naħseb hawnhekk nistgħu inħallu li t-telespettaturi jaraw din iċ-ċerimonja fl-intjer tagħha biex imbagħad anke nerġgħu ninaqdu hawnhekk sabiex inkomplu fid-diskussjoni wara li nkunu segwejna din il-ħatra ta' kabinet magħmul minn 18 ministru u 4 segretarji parlamentari. Jiena issa insellmilkom ħallikom issegwu din iċ-ċerimonja u mbagħad nerġgħu ninaqdu hawnhekk fl-istudju. L-Onorevoli Chris Fern, Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtal il-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru ta' parir biex taħtar l-Onorevoli Chris Fern, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek kien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mutija li bil-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta dan naħtar l-Onorevoli Chris Fern bħala Ministru. Mutat il-firma tiegħu s-siġil pubbliku ta' Malta l-Palazz tal-Belt Valletta l-lum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Chris Fern solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza bid-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġi ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin.
Jiena Chris Fern solennement naħlef li nkun tassew fidelu lejali lejn il-poplu u Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk għalej. L-Onorevoli Owen Bonnici, Ministru għal-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Owen Bonnici, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saqqa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Owen Bonnici bħala Ministru. Mota taħt il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Bild Valletta illum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Owen Bonnici solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Owen Bonnici solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Eccellenza, grazie. Augurale ħafna. Augurale. Grazie. L-Onorevoli Ian Borg, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ. Bil-artiklu tal-Kostituzzjoni, l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar il-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi il-Prim Ministru tani parir biex taħtar l-Onorevoli Ian Borg, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potin lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, dan naħtar l-Onorevoli Ian Borg bħala Ministru. Motet il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Bild Valletta llum 30 ta' Marzu 2022.
Jiena jimbord solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza l-mirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Jiena jimbord solennement naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. L-Onorevoli Michael Falzon, Ministru għal Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal. Bil-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parti tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Michael Falzon, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa li jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potija lili b'msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta dan naħtar l-Onorevoli Michael Falzon bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Michael Falzon solennement naħlef li naqdi fedelment skont il-kuxjenza dil-mirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Michael Falzon solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Anton Refalo, Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali.
billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Anton Refalo, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru. Issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potija li bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, dan naħtar l-Onorevoli Anton Refalo bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Anton Refalo solennement naħlef naqdi fedelment skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Jiena Anton Refalo solennement naħlef li nkun tassew fidil u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. L-Onorevoli Rodri Galdes, Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli. Bil-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Rodri Galdes, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru. Issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtijin li b'msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Rodri Galdes bħala Ministru. Moti taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta illum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Rodri Galdes solennement naħlef li naqdi fedelment skont il-kuxjenza l-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Jiena Rodri Galdes solennement naħlef li nkun tassew fidili lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. Grazie per la
L-Onorevoli Silvio Xkembri, Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Silvio Xkembri, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Silvio Xkembri bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Silvio Xkembri solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza l-mirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Jiena Silvio Xkembri solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħin. L-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli, Ministru għall-Inklużjoni, il-Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa għalhekk jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bla msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Giulia Farrugia Portelli bħala Ministru. Moti taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Giulia Farrugia Portelli solenament naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Giulia Farrugia Portelli solenament naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Grazie Giù.
L-Onorevoli Aron Farrugia, Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali. Bil-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar il-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi il-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Aron Farrugia, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potjali li bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta dan naħtar l-Onorevoli Aron Farrugia bħala Ministru. Motat il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jien Aron Farrugia, stranament naħlef illi naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jien Aron Farrugia, stranament naħlef illi nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Clint Camilleri, Ministru għal-Għawdex. Bil-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Clint Camilleri, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potija lili bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Clint Camilleri bħala Ministru. Moti taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta illum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Clint Camilleri solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġi ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni.
Jiena Clint Camilleri solennement naħlef li nkun tassew fedili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Byron Camilleri, Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lil ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Byron Camilleri, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Byron Camilleri bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena, Byron Camilleri, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru, skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur, hekk Alla jgħinni. Jiena, Byron Camilleri, solennement naħlef li nkun tassew fidil u lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Clayton Bartolo, Ministru għat-Turizmu. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lil ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi l-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Clayton Bartolo, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru. Issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Clayton Bartolo bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena, Clayton Bartolo, solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-merijiet tiegħi bħala Ministru,
skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinu. Jiena, Clayton Bartolo, solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinu. L-Onorevoli Miriam Dalli, Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Miriam Dalli, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili l-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Miriam Dalli bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Miriam Dalli solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Miriam Dalli solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Clyde Caruana, Ministru għall-Finanzi u x-Xogħol. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi l-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Clyde Caruana, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-msemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Clyde Caruana bħala Ministru. Mota taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta
fil-Palazz il-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Klajt Karwana solennament naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Klajt Karwana solennament naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu, ir-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Clifton Grima, Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-per tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri ta' Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tagħni parir biex naħtar l-Onorevoli Clifton Grima, membru ta' Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Clifton Grima bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi fuq is-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Clifton Grima solennament naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Clifton Grima solennament naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Stefan Zrinzo Azzoppardi, Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar. Billi l-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta
jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Stefan Zrinzo Azzoppardi, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat botija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Stefan Zrinzo Azzoppardi bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Stefan Zrinzo Azzoppardi solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Stefan Zrinzo Azzoppardi solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Jonathan Attard, Ministru għall-Ġustizzja. Bil-artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu wara li waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar lil ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Jonathan Attard, membru ta' Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat botija lili bl-imsemmi artiklu 80 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, dan naħtar l-Onorevoli Jonathan Attard bħala Ministru. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jien Jonathan Attard solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jien Jonathan Attard solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinni. Good luck.
L-Onorevoli Joe Etienne Bela, Ministru għall-Anzjanità Attiva. Billi l-artiklu 80 ta' Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-partit tal-Prim Ministru jaħtar lill-Ministri l-oħra minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi l-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Joe Etienne Bela, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala Ministru, issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 80 ta' Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Joe Etienne Bela bħala Ministru. Motet il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta illum 30 ta' Marzu 2022. Jiena, Joe Etienne Bela, solennament naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena, Joe Etienne Bela, solennement naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Nawguralek Joe, proset ħafna ħafna. Nawguralek. Is-Segretarji Parlamentari. L-Onorevoli Andy Ellul, Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Billi l-artiklu 88 ta' Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar segretarji parlamentari minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Andy Ellul, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala segretarju parlamentari, issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-msemmi artiklu 88 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, b'dan naħtar l-Onorevoli Andy Ellul bħala segretarju parlamentari. Mod taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Andy Ellul solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni.
Jiena Andy Ellul solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Alison Zarafa Civelli, Segretarju Parlamentari għal-Gvern Lokali fil-Ministeru għal-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Billi l-artiklu 88 ta' Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar segretarji parlamentari minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u bil-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Alison Zarafa Civelli, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala segretarju parlamentari, issa lek jiena George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat potija lili bl-imsemmi artiklu 88 ta' Kostituzzjoni ta' Malta, dan naħtar l-Onorevoli Alison Zarafa Civelli bħala segretarju parlamentari. Motija taħt il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022. Jien, Alison Zarafa Civelli, solennament naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jien, Alison Zarafa Civelli, solennament naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Chris Bonnet, Segretarju Parlamentari għal-Fondi Ewropej fil-Ministeru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet. Billi l-artiklu 88 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi li l-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar segretarji parlamentari minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi l-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Chris Bonnet, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala segretarju parlamentari, issa lek jien George Vella, President ta' Malta, bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-msemmi artiklu 88 tal-Kostituzzjoni ta' Malta, dan naħtar l-Onorevoli Chris Bonnet bħala segretarju parlamentari. Moti taħt il-firma tiegħi u s-Siġil Pubbliku ta' Malta fil-Palazz tal-Belt Valletta llum 30 ta' Marzu 2022.
Jiena Chris Bonnet solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza id-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Jiena Chris Bonnet solennement naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. L-Onorevoli Keith Azzopardi Tanti, Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni fil-Ministeru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni. Billi l-artiklu 88 tal-Kostituzzjoni ta' Malta jipprovdi il-President ta' Malta għandu waqt li jaġixxi skont il-parir tal-Prim Ministru jaħtar segretarji parlamentari minn fost il-membri tal-Kamra tad-Deputati u billi l-Prim Ministru tani parir biex naħtar l-Onorevoli Keith Azzopardi Tanti, membru tal-Kamra tad-Deputati bħala segretarju parlamentari, issa lek jien George Vella, President ta' Malta bis-saħħa tas-setat mogħtija lili bl-imsemmi artiklu 88 tal-Kostituzzjoni ta' Malta b'dan naħtar l-Onorevoli Keith Azzopardi Tanti bħala segretarju parlamentari. Moti taħt il-firma tiegħi u s-siġil pubbliku ta' Malta fil-Palestra tal-Belt Valletta illum 30 ta' Marzu 2022. Jiena Keith Azzopardi Tanti solennement naħlef li naqdi fedelment u skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħinni. Keith Azzopardi Tanti solennement naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu, ir-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni.
Nilqakom lura magħna hemmhekk għadna kif segwejna iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra tal-Kabinett, kabinett li fih 18 il-Ministru u 4 segretarji parlamentari. U anke biex inkomplu d-diskussjoni, Catherine indur mill-ewwel fuqek. Meta tara dan il-Kabinett u għandek il-Prim Ministru li diġà stqar li qed jikkonsidra ħatrit oħra biex iżid il-rappreżentanza femminili mhux biss fil-Parlament iżda wkoll issa fl-Eżekuttiv. X'inhu ħsibijiet tiegħek dwar dan? Mela, l-ewwel nett qabel ma nindirizza d-domanda tiegħek xtaqt nagħmel osservazzjoni ġenerali fuq dak li rajna. Rajna kompożizzjoni ta' kabinett li hija studjata ferm, kompożizzjoni ta' kabinett li qed taqqat l-esperjenza mad-dem ġdid u naħseb li hija kompożizzjoni li ġiet magħmula, ġiet magħżula għaliex il-Prim Ministru huwa bniedem li qed jara iċ-challenges li se jkollha Malta fil-futur u allura għażel l-aħjar elementi sabiex dawn iċ-challenges ikun jista' jikkumbattihom u Malta tkun tista' tirbaħhom bħala pajjiż. Biex niġi għad-domanda tiegħek, jiena ħanistqar li għal-bidu kon daqsxejn xettika fuq dan il-mekkaniżmu tal-kwota u kif għandhom jidħlu n-nisa fil-Parlament u kont xettika għal-bidu għaliex kont ngħid li ovvjament mara għandha tintgħażel abbażi tal-mertu, mhux biex tagħmel numru. Jiena nsertajt persuna li nemmen ħafna fil-meritokrazija, allura ovvjament din kienet xi ħaġa importanti ħafna lija, però meta mbagħad rajt l-eżitu ta' din l-elezzjoni, illum il-ġurnata konna qegħdin nitkellmu l-ewwel jiena u Jeremy wkoll l-opposta xulxin. Jiena l-ewwel kont xettika u issa llum il-ġurnata qed inħoss li dan huwa sfortunatament mekkaniżmu li huwa neċessarju għaliex kif rajna rappreżentanza tan-nisa sfortunatament naqset. Mhux għax m'hemmx nisa validi, imma li ovvjament kunu għaddejjin diversi diskussjonijiet li għal ċertu raġunijiet mhux ħanoqgħod nidħol fihom hawn in-nisa ma ġewx murija il-fiduċja li kellhom forsi jiġu murija. Però jiena naħseb li llum il-ġurnata l-mekkaniżmu nistqar li naqbel miegħu għamal grado naqbel miegħu ġifier ma nixtieqx li kien il-każ, imma naħseb li fiċ-ċirkustanzi hija bżonn, hija neċessità. Taħseb li huwa importanti li issa dawk in-nisa li qegħdin jitilgħu b'dan il-mekkaniżmu jkunu konsidrati wkoll sabiex jagħmlu parti minn dan il-kabinett? Dik hija ovvjament xi ħaġa li nħalli fidej il-Prim Ministru għaliex huwa bniedem li għandu l-overall prerogativa u l-overall. Aċċenna liha. Però appuntu minħabba l-fatt li diġà aċċenna liha qed nieħu gost ħafna li xanka l-fatt li dawn in-nisa forsi ma jdaħħalhomx fl-eżekuttiv tal-kabinett imma jtihom rwoli oħra li huma rwoli importanti li jkunu jistgħu permezz ta' dawn ir-rwoli jikkontribwixxu għall-andament tal-pajjiż. Charles, ħandur fuqek għaliex għandek esperjenza kbira anka fil-Parlament. Rajna wkoll ċuħ ġodda. X'ikunu l-ewwel affarijiet li jagħmlu ministri segretarji parlamentari li jkunu għadhom kif mhux daħlu fix-xena politika, ma huma wiċċ ġdid anka fil-gvern u jkollhom jibdew jibnu l-uffiċċju tagħhom, is-segretarjat tagħhom biex ovvjament jibdew joperaw mill-ewwel ftit jiem tal-leġislatura. Naħseb imma meta jidħlu huma ġa jkun hemm setup fil-Ministerju u fid-Dekasteru li jitlu fih. Skużaw xultant nara attak tal-hay fever. U allura is-setup ikun qiegħed hemm imbagħad ovvjament tkun trid teħlaġna u l-istemp tiegħek. Imma l-iktar ħaġa importanti jekk tihom parir ġifieri bl-ebda preżunzjoni huwa li jifmu id-dekasteru tagħhom. Li jifmu id-dekasteru tagħhom from a budgetary point of view. Li jifmu id-dekasteru tagħhom biex jaraw x'un rikjest, x'jirrikjedi, x'jitlob dan għax ovvjament inti għandek sens ta' kontinwità, kull ministeru huwa kontinwità ta' dak ta' qabel. Wara mhux qed ngħidlek jiġifieri li ma jbiddilx, imma tifhem eżatt biex tkun taf imbagħad fejn bżonn tbiddel jew x'tirranġa u ma tirranġax. U l-iktar ħaġa importanti hu li inti taraf l-importanza tan-nies validi li jkollok fil-Ministeru. Għax inti mbagħad fl-aħħar mill-aħħar you need to perform. You need li tagħti r-riżult. U biex tagħti r-riżultat irid ikollok inti n-nies li huma validi, li huma kapaċi, li għandhom l-esperjenza, għax ovvjament il-funzjoni ta' ċivil u xi rrikjedi ċivil mhijiex faċli.
Jiena għamilt snin twal chairman tal-Public Accounts Committee u l-iswiet li ħafna, għax indem ħadem fil-settur privat, li nifhem kif jaħdem, għax ħafna drabi l-affarijiet isiru mhux b'mod ħażin, tifhimni x'ħażin, mod żbaljat, għax ma jkunux qed jifhmu dak li jirrikjedi ir-regoli taċ-ċivili huma l-eżekuttiv huwa parti miċ-ċivil qed jgħin, allura inti tifhem dawk ukoll. Dan ma jfissirx taġixxix jew qod stenna ta' jew inkella tieħu l-ġimgħat jew ix-xhur biex tieħu d-deċiżjoni, but trid tifhmu tarblu tara u tifhem ukoll toqgħod ikollok l-umiltà li toqgħod fuq il-pariri tan-nies li għandhom iktar esperjenza f'dak li huma il-proġett dan huwa importanti. Jiena f'waħed mill-interventi ta' qabli qed tara għandek bżonn tal-istabilità u l-fiduċja nibqa' nemmen fih. Naħseb li l-għażla tal-gabinett għaw n-nies li ħafna minnhom nafhom il-ġodda nafhom tal-lontana ma nafhom ġeġ ovvjament ikun hemm differenza fl-età sfortunatament, imma nkunu nafuhom ukoll naħseb huwa taħlita għaqlija ħafna u fil-waqt li nirrimarka li hija taħlita għaqlija ħafna huwa wkoll krettu kbir lill-Prim Ministru li feta ta' 44 sena hija attività età żgħira għal-kariga bħal dik. Imma għandu dak il-ġudizzju, dak il-wisdom li jagħmel tim li taħlita ta' esperjenza, taħlita ta' dem ġdid, imma wkoll li jkun tim li iwassal biex iwettaq il-manifest elettorali. Fl-aħħar mill-aħħar u jiena nerġa' nsemmi mill-lum ħanibdew l-ewwel pass tibda nħares 5 snin oħra. Se jkun ir-riżultat 5 snin oħra u dik hija assessment li għandu jsir kull sena u huwa tajjeb ukoll allura forsi ħan nirrepeti din li twettiq tal-manifest ikun assest mod serju, mhux tal-lum ma jekk hemm bżonn nagħmlu aħjar ħalli jkollna performance aħjar. X'jien nemmen li l-partit fl-aħħar 8 snin għamel ħafna ġid u biddel il-pajjiż, ejja ħankunu ngħidu biddel il-pajjiż ġifieri issa u meta tbiddel inti dak it-tibdil minnu nnifsu ħajġib aspirazzjonijiet ġodda u d-dinja ħaterġa' tinbidel ukoll. Allura huwa neċessarju huwa importanti li nibqgħu nagħmlu l-audit ħanajdu hekk ta' dak kollu li jkun qed jagħmel u pariri ħolli nagħtu kull Ministru, kull Segretarju Parlamentari. Make an audit of your own performance within your ministry. Dik nemmen hija essenzjali u tgħinek biex inti tmur aħjar u ktar qudiem. Profs biex anke nallaċċja ma dak li qal Charles, Catherine qalet ukoll li dan il-kabinet huwa jidher li huwa wieħed studjat magħmul minn deċiżjoni studjata tal-Prim Ministru. X'intħares lih dan il-kabinet fl-opinjoni tiegħek kemm juri l-ħiliet ta' tmexxija tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela anke b'kontinwazzjoni ma' tmexxija li rajna f'dawn l-aħħar sentejn? Naħseb juri l-ħiliet tiegħu għaliex jekk toqgħod tistudjah fid-dettall tinduna li n-nies qiegħdu f'pożizzjonijiet li jistgħu rendu, mhux f'pożizzjonijiet li ma jidhrux li hija. Pereżempju, jekk aħna neħdu l-Ministru tal-Affarijiet Barranin, hemm Ministru li diġà kien parti mill-Ministeru tal-Unjoni Ewropea, kellu sem importanti ħafna fit-twettiq tal-Presidenza, meta Malta kellha Presidenza tal-Kunsill, għandu ċertu esperjenza. Jekk tħares lejn il-Ministru tas-Saħħa m'hemmx għalfejn ngħidu ħafna dwar l-għażla li jkun Ministru tas-Saħħa ħabba dak li rajna f'dal aħħar sentej. Jekk tħares lejn Ministri oħra anki il-Parlament ġodda u oħrajn, tenduna li qatt tifittex li jara li jistgħu ikunu f'pożizzjoni li jwettqu dak li hemm jeħtieġ minnu. Kif għad fil-bidu, iż-żmien ovvjament, challenges li jiġu ħadd ma jafhom. Illum qed nitkellmu fuq dak li nafu, dak li rajna qabel, dak li nafu anke għax dawk li huma eletti ġodda u huma illum segretari parlamentari jew ministri, ġa ħadmu fil-kunsilli lokali u postijiet oħra, ġifri ammont ta' esperjenza hemm ukoll. Imma ovvjament iċ-challenges li ħajġu ħadd ma jkun jafu, ħadd ma stenna li se jkollna pandemija kif kellna pandemija u x'kien jirrikjedi mill-ministri u għaliex ħafna forsi jaraw
il-ministeri separati, ma fil-pandemija ftit nies jafu kemm il-ministeri kien hemm koordinazzjoni bejnietom fuq ħafna oqsma. Il-Ministeru anke tal-Affarijiet Barranin ifittex biex jara xi żviluppijaw u fejn hemm equipment li jista' jixtri u jagħmel. Ftit wara li l-Prim Ministru Robert Abela ġie fl-aħħar, ġifieri dak għalhekk jiena ngħid issa nistgħu ngħidu fuq dak li rajna. Il-challenges li ġejjin ikunu dem it-test ta' kull gabinett. U il-gabinett għandu membri ta' esperjenza kbira għax għaddew minn żmien diffiċli u għada hemm żmien diffiċli ma nafux il-gwerra tal-Ukrajna fejn ħadd wassalna. Jiġifieri hemmhekk għad hemm dak il-challenges, imma l-għażliet li saru jiena fl-opinjoni tiegħi huma għażliet tajbin u naħseb li għada jekk iżommu il-focus tagħhom, jekk iżommu l-attenzjoni ta' dawk il-challenges u jkunu a step ahead. Jiena li għal Charles qabel li mhux li tara biss id-dinja fejn isejra għas-sena li ġejja, imma long term tara 10 snin il-qudiem hija essenzjali u hemmhekk fejn jitlu wkoll min jissapportja lill-Ministru li jkun qiegħed jagħmel ix-xogħol tiegħu biex il-Ministru jippunta fid-direzzjoni tajba. Jeremy, x'inkun qegħdin insegwu ċ-ċerimonja. Kieku kellu jkun Prim Ministru Bernard Grech, taħseb li kellu biex jifforma dak it-tip ta' tim? Mela, nistgħu nwiġibha f'sentenza. Ħares li l-Ministru tas-Saħħa u ħares li l-benches tal-Oppożizzjoni. Wiġibni inti. Min tara fil-benches tal-Oppożizzjoni li jista' jkun Ministru aħjar minn Mr. Fair. Ħares lej il-Ministeru tal-Enerġija u l-Ambjent. Ħares lej in-naħa l-oħra li għadhom jużaw konsulent li kien responsabbli għat kabbir tal-ODZ dik il-ħniżrija li saret pre-2008. U naħseb ir-risposta titwieġeb waħda. Anke meta inti tħares li l-Prim Ministru u l-kap tal-Oppożizzjoni. Nistaqsi li n-nies hemm barra, anke min kien forsi xettiku ta' mill-gvern li jivvota Labour. Taħsbu li kienet tkun għażla aktar għaqlija li llum hemm Bernard Grech Prim Ministru? Jiena personalment ma naħsibx. U naħseb that's what it all boils down to. Għandek maġġoranza ta' 40,000, ġur ma naħsibx li jien waħdi li qiegħed din l-idea. Li nixtieq inżid għax interessanti ħafna fuq li bdiet titkellem Catherine ukoll. Jiena esprimejt ċertu xettiċiżmu fuq il-mekkaniżmu tal-gender, imma mhux għax jien ma nemminx li kien hemm bżonn kickstart. Għax jekk int ħares il-figuri u tara li n-nisa qed joħorġu jiggradwaw mill-univers aktar mill-irġiel. U mbagħad mhumiex rappreżentanti fil-Parlament, kien hemm bżonn kickstart. Però jien għadni naħseb li fadal ħafna xi jsir, anki society-wise, mhux bil-forsi l-politika, għax jien anki n-numri ta' nisa li kontestaw għalija huwa baxx. U jiena naħseb ma' ħadd jew forsi ftit li jaħsbu li mara għal-politika inqas kapaċi minn raġel. Ma naħsibx li jew ħafna nies jaħsbu hekk. Jien niftakar fil-passat jekk ikun hemm enġinier mara, jgħidu enġinier kif jista' jkun mara llum qed jiggradwaw aktar mill-irġiel. Ġifieri jien naħseb li hemmhekk fadlilna naqra x'naqtfu. Jien nixtieq nagħmel appell ukoll għax illum rajt li sew hija l-ġurnata tal-Prim Ministru u Kabinett. Jien naħseb mhux ħanappella għax naf li jekk ħajsir, però nixtieq ngħidha li kull min ġie elett għandu ħafna xi jagħti. Għax dik hija l-qofol u naħseb anki s-suċċess tal-Partit Laburista anki fl-elezzjoni u anki fil-mod kif il-gverna fejn inti għandek tim sħiħ li kollha jagħtu kontributu ċert li l-Prim Ministru ħajsib l-aħjar minn kull min ġie elett. U naħseb dik hija importanti u hemmhekk turi wkoll id-differenza bejn gvern Laburista fejn jkollok l-MPs, il-Ministri u s-Segretarji Parlamentari jaħdmu f'sinerġija mal-Prim Ministru u l-Oppożizzjoni li ħliet 5 snin fil-passat tiġġieled u jqattaw lil xulxin. U llum issa għandna sitwazzjoni fejn l-Oppożizzjoni terġa' tibni ruħha, ġifieri tmur lura xi 20 sena biex tkun oppożizzjoni denja, però l-ikbar saħħa tal-Labour naħseb jarafha u li jibqa' jaħdem f'sinerġija bħala tim. Nista' nagħmel punt tal-mekkaniżmu għax ħafna jqogħdu jgħidu in-nisa ma jitilgħux bil-mertu tagħhom. In-nisa li ġew mertu telgħu għall-Ewropa, telgħu għall-Parlament. Tajjeb, mela.
Id-differenza li hemm ħafna ostakoli għan-nisa. L-ostakoli li s-soċjetà tagħna tabbi lil mara b'ħafna responsabiltajiet, iġorru ħafna mill-pis tal-familja, in-nisa, għandhom inqas allura risorsi ta' ħin, per eżempju, biex huma jiddedikaw għal-politika, u allura rrid isir xi ħaġa. Però jiena min jgħidli għax għandhom jitlu bilda tagħhom ngħidilhom. Ftakru li daħlu ħafna fil-parlamenti riġiel li ma kinux ġew eletti. Meta jiġu co-opted. Dana ma marrux qudiem l-elettorat u minnhom kellna min sar Prim Ministri saħansitra. Jiġifieri marrux nibgħu nagħmlu ir-raġunijiet għaliex tal-mekkaniżmu kellu kien hemm bżonnu għaliex m'hemmx level playing field bej il-kandidati nisa u l-kandidati ħajtlu għal 100 meters u wieħed biżżarbhom biċ-ċomp. Dik hija d-differenza. U għalhekk jiena mill-bidunet kont rixtu dan huwa mekkaniżmu intelligenti. Għaliex jipprova isolvi problema li ma kienx hemm mezz jekk ma tihomx l-exposure fil-Parlament issa n-nisa ħajuru dawn u mbagħad l-elettori jagħmel ġudizzju jtellahom jerġa' jew le. Imma bħal kif tella n-nisa li jurew li huma kapaċi tiegħu reġa' tellahom hemmhekk. Hekk jagħmel dawk in-nisa li huma kapaċi li jkunu daħlu bil-mekkaniżmu. Jeremy, fil-fatt ħarġa ndur fuqek għaliex fl-intervent li għamilt semmejt il-fatt li b'għamilt paragun bejn il-kandidati ta' naħa dawk li tpoġġew isimhom quddiem l-elettorat biex imbagħad fl-aħħar mill-aħħar jara li kienu jkunu l-aħjar biex illum jieħdu l-ġurament tal-kabinett u jagħmlu jitilgħu fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Hija xi ħaġa li rajnija wkoll tul il-kampanja kollha. Jiġri meta tara Bernard Grek imqabbel ma' Robert Abela, Bernard Grek li jiena li segwejt il-maġġoranza assoluta tal-attivitajiet politiċi li kien ikollu kien ikun inkonsistenti, kien ikun konsistenti fl-inkonsistenzi tiegħu stess, jiġri anke fil-kritika li kien jagħmel, ġieli smajni jgħid eżempju li fuq semmejna l-ewwel Marina ta' Marsa Skala li l-Prim Ministru dawwar id-deċiżjoni meta mbagħad fl-istess waqt jikkritika l-Gvern għaliex skontu kien jgħid ma jismax min-nies. Dik tal-Marina ta' Marsa Skala kienet weġġa xina ħadd sehem fil-protesta kontra l-Marina ta' Marsa Skala. U meta mbagħad ittieħed id-deċiżjoni tal-Prim Ministru, il-Partit Nazzjonalista flok qal isma' proset li l-mutkellem, proset li Prim Ministru. Literalment prova jieħu l-kreditu ta' ġifieri. Il-Partit Nazzjonalista Bernard Grek qal il-Marina ma saritx bis-saħħa tal-Partit Nazzjonalista. U jien naħseb dik hija problema oħra tal-Partit Nazzjonalista, qed jaħseb li għandna very short memory. Il-fatt li Marina kienet skeda tal-Marsa Skala kienet minn plan li kien għamel il-PN meta kien għadu fil-gvern. Issa minix qed ngħid li għax sar ħażin jew dak li nemmen li ħażin jien dak iż-żmien irridu nagħmlu l-istess. Imma ma sax imbagħad tipproċetta ruħek bħala salvatur u li dija xi ħaġa ħażina, meta dik kienet litteralment ippjanajta inti. Ħaġa interessanti wkoll fil-Partit Nazzjonalista u jekk u nispera li jieħdu l-parir tal-votanti tagħhom kienet li ħafna min-nies li kien fadal ministri mill-aħħar leġislatura ma telgħux. U dik naħseb sinjal li jridu ħarsu ħafna lejha għax il-Partit Nazzjonalista inti biex ikollok oppożizzjoni l-ewwel tkellimna fuq gvern alternattiv. Imma l-aħħar 5 snin tal-Partit Nazzjonalista fil-gvern għadu fil-memorja tagħna. U meta aħna nisimgħu ċertu kritika indirizzata lejn il-gvern, inkluż minni ta' ġifieri, ma nitkellmu fuq il-kritika mill-Partit Nazzjonalista. U nispali li forsi nkunu rridu nippruvaw niġġudikaw b'aktar mod oġġettiv minkejja li għandi l-bajjiż tiegħi u nħarsu lejn il-Partit Nazzjonalista. Il-kredibilità mhux qiegħda hemm għax niftakru d-deċiżjonijiet li kienu jieħdu sa ftit ilu. Ħanieħu spunt minn dak li qed, Charles. Għadu kif qal xi ħaġa interessanti ħafna li l-elettorat baqa' jiftakar l-aħħar 5 snin fil-Gvern tal-Partit Nazzjonalista, iżda mbagħad kun naraw il-Bernard Grek li ifakkar ħafna u kważi jiftaħar b'gvernijiet nazzjonalisti fil-passat. Naħseb il-messaġġ li kien qed jitrasmetti mingħajr ma jinduna li m'għandux joffri għall-futur. U l-elettorat, inklużi nassoċja ruħi miegħu qiegħed ħanqod naqra lura. Illum iktar u iktar minix maħriġ tal-elezzjoni nkun noqgħod lura u tagħmel tirriżju. Imma illi
inti tipproġetta ruħek biex in-nies tikkonvinċi n-nies billi tħares lejn il-passat, u l-passat xi kultant ikun remot ħafna, mhux neċessarjament bħalma spjega tajjeb Jeremy li wieħed jiġu qed nibqgħu niftakruh, ġifieri ma sax ikollok passat tal-aħħar 5 snin ta' gvern nazzjonalista instabbli, inċert, fi kriżi għabba kriżi li ma kienx kbira daqs tal-Covid. Sena m'għaddewx liġi mill-Parlament. Iva, Sena m'għaddewx liġi mill-Parlament u l-indies ma wiżnuha mal, per eżempju l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. Il-misleading, ħalli ma nużax kelma gideb, il-misleading sfaċċat li jgħidlek iva teġi bejti dollars iż-żejt aħna nerġgħu nirrevedu l-iżfejġi bejti dollars li għax ma nistgħu. U ħin kollu għaddej u kull xahar instabilità sħiħa u fin-negozju ma jistax jiplenix, ma nafx jkun il-prezz ix-xahar ta' wara. Il-household jibżaw jiftħu il-letterbox kienet għajt, għat jibża jiftaħ il-letterbox. Kont postman. Jew jibża mill-postman, jibża mill-postman. Ġifieri, dawn huma memorri li huma friski, imma mbagħad l-ar waħda kienet l-instabilità illi kienet tipprevali fl-aħħar 5 snin. U l-aħħar 5 snin kemm ilhom fl-oppożizzjoni ħolqu l-instabilità. U ma jistax ikun illi poplu responsabbli x'in jagħmel id-deċiżjonijiet tiegħu irrid il xi ħadd illi melli jkollok l-ewwel mewġa tal-maltemp inti titrakka tibqa' dieħel fuq il-blat. Daw li kienu naħseb illi jekk ma jagħmlux vera minflok joqogħdu jagħtu tort lin-nies li ma fehmuhomx, aħjar ikunu hemmhekk ikunu responsabbli u għaf tidħol naqra l-umiltà wkoll jgħidu aħna x'ma fimniex mill-poplu. Fejn hu l-ħażin tagħna? U mhux billi tagħmel rapport fuq dik it-telfa hawnhekk għax ma jkunx jaqbillek taħbih eċċett jagħmlu rridu jiena ġifieri ma jinteressanx, imma naħseb għal ġid tal-pajjiż veru nemmel jekk ikollok oppożizzjoni li fil-Parlament iżżomm il-gvern on his toes u tista' tagħmel hekk billi tkun pożittiva, billi turi li hija gvern alternattiv, mhux li hija disruptive element sempliċement jisu xi ħadd li jgħajjat għal xejn biex ifixkel imma ma joffri xejn, jrid ikun gvern alternattiv. U gvern alternattiv ikollu l-alternattivi tiegħu, ikollu l-politika tiegħu, ikollu l-idea tiegħu, imma fuq kollox ikollu li inti qed joffri lill-poplu alternattiva fejn wieħed jista' jisma' tajba l-idea tiegħu tal fejn ma jaħodhomx il-gvern. U hemm tista' inti tibda tirbaħ il-fiduċja, naġġant nuża l-kelma fiduċja tan-nies. Il-problema aktar komplessa milli qed naraw għax aħna forsi qed nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista donnu ma jridx jifhem jew jipprova jiskopri x'inhuma raġunijiet tat-telfa, però mill-banda l-oħra l-Partit Nazzjonalista mbagħad jindika li jaf li l-gvern qed ikollu performance tajba u jaf li qiegħed minn taħt għax int li jkollok dak li beda jipproġetta ruħu bħala Prim Ministru, għax ma ninsewx Bernard Gregg beda jipproġetta ruħu bħala Prim Ministru. Eżatt x'inhu joħroġ ir-riżultat, kważi jipprova jdawru f'rebħa u jgħid għax il-Labor ma ġabx it-2/3 tas-siġġijiet, taf x'qed tgħidu ġifieri. Ġifieri deep down inside il-Partit Nazzjonalista waqt dik il-kampanja u nsejħilha kampanja negattiva rajni anke fid-dibattitu ta' bejn leaders. Qabela jipprova jgħid x'għandu f'moħħu l-gvern u ħin kollu għabela. Kienet evidenti ħafna fil-dibattitu li kellu fil-bini tal-Kamra tal-Kummerċ. Għaliex hemmhekk kien il-pjattaforma fejn kellhom ċans juru l-viżjoni lin-negozju. U juża biex. U minflok. Fil-fatt anke hemmhekk qegħdin naraw wara il-Ministri ġodda ma flimkien mal-familjari tagħhom, ħerġin mill-binja, però. Jiġifieri dik li inti għandek partit li qed jgħid li hija suċċess li ma tilfux b'aktar rebħa storika l-ikbar rebħa, l-ikbar telfa. Naħseb hemmhekk jindika li jafu li hemm xi ħaġa ħażina. Issa hemm ċertu escapism jien naf bħal xi ħadd li ikollu jaqta' subajh iż-żgħir għax jaf li nkella ħadd iddennilu saħħ, jibża ma jagħmilha u ma jagħmilx naħseb dik l-ikbar problema li hemm. Prof, taħseb li hemm problema ta' nies li jridu jżommu idejhom fuq il-partit u allura qed iġibu dik daklan qabel il-benessere tal-partit innifsu? Naħseb li hemm ġifieri, għax kieku m'hemmx dik il-firda kollha. Kieku mhumiex daqshekk li nies jitilqu u jitkellmu dwar il-firda u dwar il-fatt li minn qed keċċihom mill-partit qed jinbuttom il-barra u dejjem jindikaw jisom ukoll grupp ta' nies li jagħmlu għadi, ġifieri mhux jagħmluha qed jgħiduha għalhekk ir-riżultat ta' għawdex interessanti ta' Alex Borg
li kważi kien jisu imbuttaw il-barra mill-partit. Tal-ma warbuħ iktar ġab l-appoċċa ta' għadna n-nis, ma dak huwa l-vuċi ta' n-nis. Dik hija indikazzjoni ġifieri fiha nnifisha, ġifieri da meta kull partit ġieli ikollu il-problemi, hija parti mill-istorja ta' kull partit. Il-kwistjoni kollha hija meta inti tiddeċiedi l-rajt il-problemi l-etikajna. Jiena niftakar żmien meta l-Partit Laburista kellu problemi tiegħu sewwa pereżempju r-riżenji ta' illum it-tnejn imħalfin u xekk. U Abela, pereżempju. Il-ħolqien tal-AD. U l-ħolqien tal-AD bis-saħħa tagħhom ġifieri kien hemm żminijiet. Ġifieri u telqu għax kien hemm min imbuttom il-barra. Tajjeb għalhekk telqu. Xina nafhom sew it-tnej li huma u naf u għed minnu kien kellimni lejliet li tafar riżenja tiegħu ġifieri nista' ngħidilkom illum kien ġi kellimni u għed minnu jgħidli x'sejbes u jagħmel u il-dati. Ġifieri awtomatikament kien hemm min jimbotta illum hemm min jimbotta l-barra mill-Partit Nazzjonalista. Issa meta tkun kieku qed timbotta barra nies li huma mhux validi, allura inti hemmhekk qed tagħmel sew. Imma jekk qed timbotta nies li jidhru li huma validi, allura hemmhekk qed toħloq iktar problemi għalik innifsek. Kontraproduttiva. Allura inti trid tara li jekk għandek tneħħi dawk in-nies li mhumiex validi, imma tibża u trawwem dawk li huma validi. U anzi tiftħilhom iktar l-opportunitajiet biex jagħtu kontribut fil-partit. Għalhekk il-Partit Laburista kien sofra għaliex il-min kien validu ma ħallihx ikun validu. Meta tallem il-lezzjoni, allura mbagħad l-affarijiet setgħu jirranġaw u l-Partit Laburista mexa l-qudiem. Ma qatt ma kien fil-waqt li għandek raġun mhux biex imberikta jew biex. Qatt ma kien fuq dak il-livell. Qatt ma kien fuq dak il-livell. Qatt ma kien fuq dak il-livell. Huwa proċess, nifhem il-proċess li inti meta titla' fil-gvern wara ċertu żmien, inti ħajkollok proċess ta' kif tadatta, jien niftakarni meta tlifna ħabba tal-Unjoni Ewropea biex terġa' tbiddel il-mentalità isma' tesserriha li trid taċċetta. U niftakarni meta kont kontestajt għal deputy leader qed ilhom ħamilha ċara, jekk ma naċċettaw l-Ewropa u nbidlu din il-policy tivvotawlix. Dik fuq. U n-nies bdew jaċċettaw, imma ma kienx gravi. Ma kienx gravi li daqskemm kienet u il-Partit Nazzjonalista ħoloqgħu għax fl-aħħar mill-aħħar kien hemm elezzjoni ta' Delija, ta' Idrin Delija li kienet elezzjoni, minn nies kienet elezzjoni skont l-istatut u aċċetta. Ma tistax from day one mill-għada tibda tattakka timminaħ mingħajr ma tkun taf. Għax dan ma kienx hemm kwestjoni isma' da beda adotta policies li kien hemm xi ħadd fil-partit li għaddam mhux tajbin ma jwaslunniex mhux se jagħmlu ġiet il-partit u kien hemm xi kontestazzjoni fuq l-ideat. Kienet sempliċement a cloak and dagger approach tagħmel minn kollox biex neħħieħ u tfiċklu. Minn qabel ma tela, Minn qabel ma tela, manka wara baqgħet sejra ma qarġu isma' hemm l-għażla saret id-deċiżjoni issa rridu mmorru bħalma qal ma nafx hekk mhux inti għandek kun Jeremy jew inti prof. Issa tidħol jaħdem bħala tim hemm il-mexxej naħdmu miegħu. Kieku kien hemm asma ideoloġika jew politika fuq ħaġa, that is understandable veru, imma bqija sempliċement għax hemm grupp ta' nies li jrid iżomm il-poter fih dan il-partit u ma jħallix aċċess għal ħadd ieħor dak hija vicious u vitrioliku ta' u dik id-differenza ta' bejn iż-żewġ partiti. Il-Labour Party splittja fuq il-livelli ta' policy ħafna drabi, ta' approaches jew kellha dak kif kienet jirreaġixxi. Waqt li hawnhekk kienet ta' personalità. U dik meta ssir ta' personalità jew klassiżmu. Issir iktar kattiva biċċa. Vattemek qegħdin naraw iżjed ministri ġodda niżlin, wara ħatra hemmhekk qegħdin naraw ukoll il-Prim Ministru Dr. Robert Abela li għadu kif unieten fil-bitħa tal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Ma nafx hekk għandix kumment tiegħu. Kabinet ġdid, xtaqt nistaqsik forsi x'kienu l-affarijiet li żammejt f'moħħok ma' kull ħatra ta' Ministru nkella ta' Segretarju Parlamentari u il-mid-ġurnata. Semmejta wkoll fid-diskorsi tiegħek matul din il-kampanja se jkunu l-ewwel prijoritajiet ta' dan il-gvern.
Hemm ħafna xogħol xi jsir, prioritajiet diġà identifikajnihom fil-kampanja fosthom ir-riforma dwar il-liġi ta' IVF illi definittivament ma tistax tistenna li hemm ħafna nies, ħafna kopji li jixtiequ jsiru ġenituri u sissa bil-qasam leġislattiv, bil-qafas leġislattiv preżenti għadhom ma jistgħux isiru, allura dak huwa wieħed mill-ewwel commitments li għandna sabiex nimplementaw, imma naturalment imbagħad hemm ħafna u ħafna riformi oħrajn xiridu jsiru. Fil-għażla tal-kabinett nemmen illi ħadd il-kwistjoni tal-bilanċ. Bilanċ bejn esperjenza, talent ġdid huma x-xurtjati illi għandna grupp parlamentari u kabinett allura wkoll illi huwa miżgħud b'talent nies li huma kompetenti fil-qasam rispettiv tagħhom u dan jawgura tajjeb ħafna għal ħafna ħidma illi hemm xi jsir. Walta Tudej hawnhekk? Walta Tudej? Nsellimlek. Ġew fil-każ ta' Michael Falzon u anke ta' Christian Grima kien hemm l-option li jiġi ċedut żewġ seats l-10 distret ġiet deċiż li jiġu ċedut il-9 distret. Dak kien nuqqas ta' fiduċja fil-kandidati li ħadu sehem fl-10 distret u kienet raġuni li ntażlet l-option ta' li ssir co-option u jitdaħħal Randolph fil-Parlament. U rigward il-Kabinet fil-istqarrija kien miktub li jaf nistennew persuni oħra. Dan ifisser li meta jittaħħal il-mekkaniżmu jiżdied nisa fil-Parlament ħanaraw forsi iżjed rappreżentazzjoni femminili bħala segretarju parlamentari. Mhijiex kwistjoni ta' nuqqas ta' fiduċja imma li t-tiġdid irid ikompli l-fatt li nistawna mandat b'saħħtu l-aktar mandat. B'saħħtu ifisser li tawna messaġġ ukoll li ma nistgħux nieqfu fit-tiġdid li rridu nagħmlu fih dan il-Partit Laburista ukoll fih dan l-istrutturi tal-Gvern u hekk beħsibna nagħmlu. It-tieni domanda kienet Iva, fl-istarija diġà indikajna f'dak is-sens nistenna l-proċess ta' casual elections, il-by elections illi jingħalaq u l-mekkaniżmu l-ġdid illi skatta fis-seħħ l-ewwel din id-darba u se nkun qed nagħmel ħatra ta' żewġ karigi ġodda f'dan il-kabinett. Illum, Prim Ministru, ma nistax ma ninnotawx li minn kabinett tiegħek ħallejt barra nies bħal pereżempju Edward Zamit Lewis u Carmelo Abela li dwarhom diġà kien hemm sejħiet fil-leġislatura li għaddiet biex dawn jirreżenjaw. Il-fatt li din id-darba inti ma żilthomx biex ikunu parti mill-kabinett tiegħek huwa messaġġ li min għamel it-talbiet biex dawn jirreżenjaw ħabba allegazzjoni li kien hemm fuqhom kellu raġun għaliex ma ħaġin id-deċiżjoni qabel li dawn ma jkunux parti mill-kabinett tiegħek anke fil-leġislatura l-oħra. Mill-grupp parlamentari, persuni li semmejt kif ukoll dak il-persuni li qabel kienu jokkupaw karigu eżekuttiv għallum m'għadhomx jistgħu jagħtu kontribut b'saħħtu, naturalment jien intaġejt biex nieħu deċiżjoni ħadd diversi fatturi in konsiderazzjoni u l-għażla finali kienet dik li ddeċidejt dwarha u llum naturalment ħabbarna ma kienx hemm sinjal minn naħa tiegħek li forsi anke ħabba l-allegazzjoni li kien hemm dwarhom. Jiena nifhem ukoll li l-Gvern issa beda paġna ġdida. Independent? Prim Ministru, għadha kemm saret l-elezzjoni u ddeċidejtu li taħdmu co-option ma xi ħadd ma kontestax għall-elezzjoni. Ma taħsibx li din hija inġustizzja fuq min ikkontestaw ħadem l-elezzjoni? Diġà wieġibt lill-kollega tiegħek se nerġgħu wieġeb fl-istess sens illi din hija kwistjoni ta' tiġdid. Nistgħuna mandat b'saħħtu u l-fatt li tawna mandat b'saħħtu ma rridux illi nieqfu niġġeddu anzi bil-kontra u indikazzjoni ċara li n-nies iridu li dan il-proċess ta' tiġdid illi għamilna f'dawn l-aħħar sentejn jibqa' għaddej sabiex dejjem. Nies ma votawlhomx għal co-option. Il-mekkaniżmu ta' co-option li huwa wieħed li huwa rikonoxxut fil-liġi elettorali tagħna u naturalment użajna dak il-mekkaniżmu. Randolph De Battista huwa persuna li huwa kompetenti, ħadem anke barra minn pajjiżna wkoll ħadem ukoll lokalment u nemmen li se jkun qed jagħti valur miżjud lill-grupp parlamentari. Ġifieri inġustizzja fuq nies li jikkontestaw. Nemmen li huwa parti integrali mill-proċess ta' tiġdid. Sellimnek. Prim Ministru, kien hemm xi raġuni għaliex iddeċidejt il-Ministry Board neħħieħ mid-Dikasteru tat-Trasport u l-Infrastruttura. U riċenti l-MEP Alfred Sant qal li jkun forsi għaqli kieku l-iskema tal-passaporti tal-IIP titneħħa għal kollox fil-kuntest ta' anke pressure mill-Ewropa u anke mill-Kongress tal-Istati Uniti. Se tkun il-policy tal-Gvern moving forward fuq l-IIP għandkom pjanijiet li tneħħuha jew tbidluha f'xi mod? Il-kwistjoni ta' ċittadinanza hija ta' kompetenza nazzjonali, ġifieri kompetenza ta' dak l-istat membru. Kif taf l-aħħar snin saħħaħna ħafna
il-proċess ta' due diligence, jiġifieri il-proċess li permezz tiegħu applikant jingħata jew jiġi miċħud il-talba tiegħu u fil-fatt hemmhekk għamilna bidliet li huma sostanzjali. U fl-istess waqt però bqajna għaddejjin f'dialogu mal-Kummissjoni Ewropea dak id-dialogu huwa wieħed li għadu miftuħ. Rigward id-domanda tiegħek dwar il-Ministru Ian Borg, jien kif wara f'dal aħħar snin huwa bniedem li kull proġett li ġifdat lilu waslu b'mod tajjeb ħafna. Il-politika estera ta' pajjiżna hija erja li rridu niffukaw ħafna fuqha. Nemmen li r-relazzjonijiet ta' pajjiżna dwar politika barranija ma' pajjiżi oħrajn huma ta' importanza definittivament se nagħtu priorità lil dan il-qasam u hemmint li jien għandu l-kwalitajiet kollha li huma meħtieġa biex inkomplu nsaħħu dan il-qasam tant importanti għal pajjiżna. Prim Ministru, il-prinċipju tal-umiltà, kemm importanti dan il-prinċipju li jitħaddem fil-ħidma tal-Gvern, speċjalment mhux biss biex jitwettaq il-manifest elettorali iżda wkoll biex jibqgħu jiġu indirizzati l-isfidi li l-pajjiż jibqa' jaffaċċjatu l dawn snin ġejjin. Kruċjali Samuel u l-fatt li għandna l-akbar mandat ifisser li jrid ikun il-Gvern bl-akbar umiltà. U din hija xi ħaġa li sħaqt fuqha sa mill-ewwel sigħat ta' dan il-Gvern u se nkun qed nibqa' nisħaq fuqha anke fl-ewwel okkażjoni li se jkolli biex nindirizza lill-Kabinet u l-Grupp Parlamentari l-ġdid. Nemmen li hija kruċjali nisbatu messaġġ ukoll illi żgur li ma nistgħux ninjoraw, żgur li m'iniex se ninjora lil dak is-settur sostanzjali tal-elettorat tagħna illi jiddeċieda din id-darba li ma jmurx jivvota. Dak huwa messaġġ b'saħħtu ħafna, se nkunu qegħdin nidentifikaw ir-raġunijiet għala u mhux biss nidentifikaw imma wkoll nindirizzaw kull nuqqas jew kull raġuni li waslet lil dak il-pocket sostanzjali tal-poplu tagħna biex ma jmurx u jivvota u naturalment issa l-blemil tagħna bil-mod kif inġibu ruħna ta' kuljum irridu nirbħu lura il-fiduċja ta' dak in-nies. Grazzi. Smajna b'mod dirett mill-bitħa tal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta lill-Prim Ministru li tal-kummenti tiegħu lill-medja wara il-ġurament tal-ħatra tal-kabinet tiegħu. Anka wasalna qegħdin noqorbu ħafna lejn tmiem dan il-programm u għalhekk ser nitkollobkom tagħmlu l-aħħar kummenti konklusivi. Ser nibda minnek, Catherine. Il-Prim Ministru saħaq b'mod speċjali fuq l-importanza li dan il-Gvern ikompli jkun wieħed riformista. Ekku, fil-fatt jiena naħseb li r-riformi li diġà saru minn dan il-Gvern huma biss milestones leġislattivi ma' milestones soċjali wkoll. U għaldaqstant jiena ċerta li fil-leġislatura li jmiss il-Prim Ministru u t-tim kapaċi ħafna li għandhom dawar miegħu sar ikomplu jaraw il-bżonnijiet tas-soċjetà Maltija mingħajr biża' għaliex kien hemm riformi li kien hemm bżonn il-kuraġġ sabiex saru, ikomplu jaraw dawn il-bżonnijiet u jkomplu jaġixxu fuqhom sabiex is-soċjetà Maltija kemm jista' jkun tkun moqdija bl-aħjar mod. Charles, dan il-kabinet jawgura tajjeb biex ikun Gvern riformista? Definittivament, u naħseb il-kommenti tal-Prim Ministru laqtuni. Laqtu għalix jaf x'inhuma l-prioritajiet. Qed irid ikun jaf għalix dawk li ma marrux jivvotaw. Brebħa rekord storika bħal medin imma jillek isma' dawk għalix ma marrux jivvotaw. Allura dak jiena jissodisfani ħafna ġaqta ħares għal 5 snin illi ġejjin u anka wkoll l-enfasi li qed jagħmel fuq l-umiltà u l-fatt li jisma' anka l-messaġġ li jrid jagħti lit-tim tiegħu. U barra minn hekk għalkemm meta saqsew fuq l-individwi li ma ġewx eletti u qal isma' kollha għandhom il-kontribut tagħhom fil-grupp parlamentari kollu, hija impossibbli għal Prim Ministru biex jagħmel kulħadd Ministru jew Segretarju Parlamentari, imma qed jiftaħ u jagħti lok biex kulħadd jikkontribwixxi bħala tim li għandu fuq quddiem kaptan tajjeb u tajjeb ħafna u dan naħseb huwa evidenti mhux biss mill-lemil tiegħu minn kliemu ma wkoll kif diġà jaf x'inhi t-triq il-qudiem. Profs, naħseb hemmhekk anke fil-kummenti sta tgħid smajna r-riċetta tas-suċċess ta' tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela. Naħseb ir-riċetta kienet ukoll fit-tisjir saret ukoll. Ġifieri mhux riċetta li taqra u teqpem, ġifieri sa ċertu punt, f'dawn l-aħħar sentej ukoll rajna attenzjoni kbira wkoll, anzi, matul il-leġislatur, ma' żewġ leġislaturi kien hemm l-attenzjoni. Bdiet tikber b'dil mod minħabba forsi l-finanzi tal-pajjiż imma kibret lejn l-aspett soċjali tal-familji Maltin li ġew imħarsa minn ħafna piżijiet li kellhom. Tajjeb, illum it-tfal jagħmlu l-eżamijiet u ma jħallsux.
il-trasport ta' tfal huwa b'xej, il-child care centers huwa b'xej. Neħħew piżijiet minn fuq is-soċjetà Maltija li ħafna familji li allura setaw jindikaw id-direzzjoni li l-gvern għandu wkoll element li waqt li ikabbar l-ekonomija issa ħejbda jiċċenilja parti minn dak is-suċċess tal-ekonomija fil-pensjonijiet u f'affarijiet oħra li jagħmlu jgħinu lis-soċjetà Maltija ikollha ħajja iktar diċenti u ngħidu li tkun tikkompara tajjeb ma' soċjetajiet oħra. Mela dak huwa ċertament. Dak li sar fir-riċetta li bdiet qabel. Issa dik ir-riċetta mill-programm elettorali li ħadd kompli. Jiena nawgura li tkompli għaliex is-soċjetà Maltija, l-familji Maltin, dan huwa gżira li m'għandix riżorsi kif qal Jeremy fil-bidunet, hija gżira li tiddependi li jkollha gvern serju ta' tmexxija serja u li huwa attent għal dak l-affarijiet li jiġru ħalli ħarisa ħalli ikonna soċjetà stabbli, soċjetà kwita. Jeremy, laqtitni wkoll is-serenità li biha il-Prim Ministru wieġeb il-mistoqsijiet kien hemmhekk serenità li jiena tul kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista meta kont nagħmel mistoqsijiet tiegħi qatt ma rajtha f'Bernard Grek. Jiena kieku kont flokum li jaf kif jiena ħmar nirien wara deċiżjonijiet li ħallum u wara kampanja daqshekk twila. U jien naħseb li Robert Abela kemm ilu Prim Ministru kiber fil-kariga u naħseb li llum il-ġurnata naraw Robert Abela ħafna aktar self-assured, ħafna aktar konfidenti milli kien fil-bidu. Issa, ifimni, għadda minn mammudija tan-nar, mammudija tan-nar, ġifieri jiena naħseb li meta inti tgħaddi kif kien qal darba u fej bdew jgħidulu kemm ħajkun hemm predicted nies mejtin. U li hemm ċans li l-isptar ma jlaħħax u li ċ-ċimiteri ma jlaħħux. Ftit wara li tidħol fil-kariga. Ġifieri ftit wara tidħol mill-kariga, naħseb li jekk tgħaddi minn dik tkun rabbejt qoxra, tkun rabbejt armatura li hija pjuttost b'saħħitha. U naħseb li qed juri li fadal problemi, jista' jkun ħajkun hemm problemi kbar semmejna l-invażjoni tar-Russja fl-Ukrajina u naħseb li hija parti mir-raġuni anki l-instabilità mondjali għalfejn il-poplu għażel li Robert Abela bħala Prim Ministru. Għax itik ċertu self-assurance u itik ċertu konfidenza. Jien nixtieq nagħlaq billi ngħid kwotazzjoni ma vvintajtix jien. Iktar ma tikber il-maġġoranza ġifieri kan żball ikkorreġuni, iktar ħad tikber l-umiltà. Il-maġġoranza hija maġġoranza rekord. Allura l-elettorat we will hold them by it li rridu gvern ikompli jkun umli, importanti ħafna. Kif bdejna nitkellmu ix-shifts fil-riżultati elettorali huma interessanti ħafna u l-ebda gvern ma jistejħu xejn for granted. Jiena ġej minn klassi ta' nies tas-sena tiegħi fejn konna naraw il-Partit Nazzjonalista kważi unbeatable. Illum il-ġurnata nitkellmu fuq il-Partit Nazzjonalista u sinċerament hija mistoqsija u x'ħajbqa' jeżisti jew le. U mhux mistoqsija biex ngħajjar ta' hija mistoqsija ġenwina. U għaldaqstant il-Partit Laburista jrid ikompli mill-formula li qabad, jibqa' omli, jibqa' saqajh mal-art u kif fakkarna kemm il-darba anki l-Prim Ministru anki wara r-rebħa irridu naraw għalfejn kien hemm nies minn ma nvotawx u kif stajna weġġajnihom, x'istennew aktar. U hemmhekk jekk nibqgħu b'din linja, hemmhekk qed jiggarantixxi l-futur tal-Partit Laburista fil-Gvern. Grazzi Jeremy, grazzi Prof Spirotta, Catherine, Charles, grazzi tal-li kontu maħna dan il-programm. Infakru li l-lejla għas-6 ta' flaxija ċelebrazzjoni fil-jum il-ħelsien f'Xattiris fil-Birgu il-qofol jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru Dr. Robert Abela. Jina ma fadalli xej iktar xinżid ħlief li nirringrazzjakom tal-li kontu maħna għal dan il-programm unselmilkom.